F'din it-taħdita se nitkellem dwar in-narratur eterodiegetiku fir-romanz ta' Giuseppe Bonnici Helsin. Meta ngħid narratur eterodiegetiku, qed nitkellem fuq dak it-tip ta' narratur li huwa komuni ħafna fil-letteratura tagħna u fil-letteraturi kollha. Illi permezz tiegħu l-istorja tiġi rrakkontata minn ejja ngħidulu xi ħadd li mhuwiex wieħed mill-karattri. Jiġifieri għandek bħal vuċi barra mir-romanz illi qed tħares lejn il-ġrajiet u lejn il-karattri u qed tirrakkonta dawn il-ġrajiet, dawn il-karattri, dawn l-episodji li qed iseħħu. Gerard Genet li huwa probabbilment il-ħasib ewlieni marbut man-narratoloġija jgħid illi hemm distinzjoni elementari bejn żewġ tipi ta' narraturi. Għandek narratur xi ħadd li qed jirrakkonta li huwa wieħed mill-karattri u għandek xi ħadd li qed jirrakkonta li mhuwiex wieħed mill-karattri. U allura għandek in-narratur omodiegetiku, wieħed mill-karattri, u jekk ikun il-protagonista ngħidulu l-autodiegetiku, u għandek in-narratur eterodiegetiku bħal manna fir-romanz Helsin li mhuwiex wieħed mill-karattri. Nistgħu nsejħula il-vuċi narrattiva, ġifieri il-vuċi li qed tirrakkonta, il-leħen li qed jirrakkonta fit-tielet persuna, il-narratur impersonali, il-narratur li jaf kollox, il-narratur omniscienti, nagħtuh ħafna ismijiet. Biex ngħid hekk galassja sħiħa ta' ismijiet marbuta mat-tip ta' narrazzjoni li jkollok. Imma din id-distinzjoni bażika imma fundamentali li jagħmel Gerard Genet hija utli ħafna. Mela omodiegetiku xi ħadd mill-karattri li qed jirrakkonta l-istorja u eterodiegetiku bħal manna f'Helsin meta min qed jirrakkonta mhuwiex wieħed mill-karattri fl-istorja. Mela din hija t-tema ta' din it-taħdita tiegħi illi ippreżentajtha fil-qosor ħafna fil-seminar, fil-webinar li għamilna mal-kliem li jaqa' organizzat mid-Dipartiment tal-Malti fl-Università u fil-Kulleġġ Universitarju fil-Junior College. Helsin u narratur li dejjem jindaħal. Verżjoni miktuba u sħiħa kompluta ta' dan l-istudju tidher fir-rivista Il-Malti Ħarġa Akkademika tal-Malti numru 92. Din li se taraw hawnhekk bil-slides kollox hija verżjoni imqassra, hemm partijiet neqsin, hemm paragrafi sħaħ li huma neqsin minn dak l-istudju ippubblikat u hemm ukoll neqsin ir-referenzi. Kultant nirreferi għall-istudjużi li qed ninqeda bihom, Mika Ball u Gerard Genet u Paul Cobley u Oliver Frigieri, Mark Vella, imma Maria Simjana, Xana Spiteri, imma ħafna drabi ma nirreferix għal daw is-sorsi tiegħi għax huma kollha ppreżentati fl-istudju ippubblikat u ma xtaqx li l-preżentazzjoni titabba anki b'ħafna referenzjar biex ngħidu hekk. U xtaqt nikkonċentra fuq l-idejat ewlenin li qed nippreżenta. Ħadd indunaw illi jienu nitkellem dwar Helsin, l-interess tiegħi ixaqleb ħafna lejn diskors dwar x'inhu n-narratur eterodiegetiku in ġenerali, dan narratur impersonali in ġenerali, għax huwa narratur importanti ħafna fil-narrattiva Maltija li jiddomina ħafna mill-narrattiva mir-romanzi Maltin u illi jista' jieħu xejriet differenti ħafna. Se tinnutaw ukoll illi ma nagħmilx referenza kif jagħmlu l-istudjużi għall-awtur implikat. L-awtur implikat huwa dak l-awtur, mhux tad-demollaħa, imma l-awtur li aħna u naqraw ir-romanz, aħna permezz tar-romanz noħolqu profil tiegħu.
noħolqu profil tal-idejat, tax-xewqat, tal-aspirazzjonijiet, tal-gosti, tal-interessi, tal-ideoloġija tiegħu. Minix se niddiskuti dan l-awtur implikat, anki jekk għandu relazzjoni mill-qrib u komplessa man-narratur eterodieġetiku. Ħanifoka fuq in-narratur eterodieġetiku li naraw u nisimgħu l-vuċi tiegħu u jirrakkonta l-istorja li mhuwiex wieħed mill-karattri fiha. Dan huwa romanz miftuħ, huwa romanz pjuttost miftuħ, ngħidu hekk. Ir-romanz Helsien ta' Giuseppe Bonnici, romanz sottovalutat ukoll, veri romanz li fil-fema tiegħi u ta' nies oħrajn seta' ngħata ferm iżjed importanza, seta' ngħata ferm iżjed attenzjoni matul is-snin f'dawn l-aħħar 80 sena kemm ilu li ġie ippubblikat. Għaldastant, la darba huwa romanz mhux għal kollox miftuħ fis-sens ta' Umberto Eco, ma li għandu ħafna elementi ta' ftuħ, kif tispjega Marija Simjana fit-teżi tagħha tal-baċellerat u anki fl-istudju ppubblikat fl-aħħar edizzjoni tar-romanz tal-2019 tal-SKS li taraw ġbija tagħha hawnhekk fuq l-iskrin tagħkom fuq in-naħa t'isfel. Dan huwa romanz miftuħ fl-aħħar, speċjalment fix-xena tal-aħħar, illi iħallina b'ħafna mistoqsijiet interessanti dwar kif se tkompli l-istorja, x'se jiġri minn Feliċ, se jiġri minn Paċikku, x'se jiġri mill-familja tal-Uretu, se jiġri mill-Raħal, se jiġri mill-familja Bonnici u l-bqija ħafna mistoqsijiet il-romanz b'mod intelligenti ħafna u b'mod effettiv ħafna ma jweġibx għaliex aħna l-qarrejja li aħna kważi koawturi fil-romanz u speċjalment f'din l-aħħar parti tar-romanz. Mela hemm ħafna aspetti tar-romanz li jitolbu jew li jistidnuna biex nikkummentaw fuqhom mhux biex naħsbu fuqhom. U jiena hawnhekk qed inniżżel numru ta' possibilitajiet li jien se niddiskuti. Imma ħassejt il-ħtieġa illi nirrikonoxxi din il-rikkezza ta' idejat, ta' assoċjazzjonijiet, ta' riflessjonijiet illi r-romanz iqanqal. L-ewwel nett nistgħu naqraw dan ir-romanz minn perspettivi differenti. Nistgħu naqrawh mill-perspettiva ta' scale ta' kritika differenti. Mill-Marxizmu sal-istoriċiżmu l-ġdid. L-istoriċiżmu l-ġdid huwa skola ta' kritika li tħares lejn il-moment li fejn ġie msawwar jinkiteb ir-romanz, il-moment storiku, il-moment storiku fil-ħajja ta' min qed jikteb tal-kittieb jew tal-kittieba, il-moment storiku, soċjali, kulturali, letterarju, politiku u l-bqija. U allura jara x-xogħol fil-kuntest tiegħu, ma jarax biss fil-kuntest tiegħu, naturalment Helsien illum qed naqrawh fl-2020 fis-seklu 21. Jiġifieri u se nibqgħu naqrawh. U allura ma nistgħux nibqgħu imwaħħlin fl-1939-40 meta ħareġ. Imma inevitabbilment aħna qed ngħixu fis-seklu 21 u rridu naqrawh minn fejn qegħdin aħna, naturalment. Imma l-istoriċiżmu ġdid jagħti attenzjoni partikolari li dawn l-aspetti marbutin mal-kuntest in partikolari li fejn inkiteb. Ikun interessanti pereżempju tgħid għaliex Giuseppe Bonnici juża lingwa daqshekk safja, kif ngħidulha fit-tradizzjoni lingwistika tagħna, safja ġifieri għandu din it-tendenza li jfittex il-kelma li ġejja mill-Arbi jew il-kelma li hu jsawwar li għandha eruq jew karatteristiċi Arab. Dik tkun mistoqsija interessanti li kieku l-istoriċisti il-ġodda żgur iħarsu leha il-Marxizmu li ħares lejn
bl-aspetti tal-poter soċjali, il-poter politiku, il-poter ekonomiku li huwa importantissimu f'dan ir-romanz u li isawwar li jikkundizzjona il-relazzjonijiet bejn il-karattri u il-ġrajiet li huma konsegwenza ħafna drabi ta' dawn il-relazzjonijiet. Għandek il-psikanaliżi, għandek il-ħarsa lejn is-sens taħtija, pereżempju, jew lejn in-nuqqas ta' sens taħtija, lejn l-illużjoni kważi li Feliċ donnu iqanqal fih innifsu li fil-fatt hu ma kienx ħati. Il-femminizmu li ħares lejn ir-rwol tal-ġeneri differenti, tan-nisa, tal-irġiel, u jħares lejn anki hawnhekk lejn id-dinamika tal-poter bejniethom. Dawn hu skejjel oħrajn ta' ħsieb, dawn hu skejjel oħrajn ta' kritika joffrulna l-possibilità illi nixħtu l-attenzjoni tagħna nitfgħu dawl fuq aspetti u dimensjonijiet oħrajn u differenti tar-romanz. Mela dan ir-romanz nistgħu ngħidulu hekk pjuttost miftuħ fis-sens li joffri ħafna possibilitajiet ta' interpretazzjonijiet, ta' idejat, ta' involviment tal-qarrejja. Nistgħu nħarsu lejh biex naraw il-fehmiet filosofiċi ewlenin li jgħallimgħu lin-narrazzjoni, lil-vuċi narrattiva u lill-karattri. Il-kwistjonijiet komplessi tal-ġustizzja u tal-ħtija, it-tensjonijiet u l-konflitti soċjali, kulturali, ekonomiċi u politiċi li hemm fir-romanz, il-psikoloġija individwali tal-karattri u l-psikoloġija kollettiva, anki il-vjolenza individwali u kollettiva, bħal f'dik ix-xena li fiha f'Helsin il-bdiewa jattakkaw bil-ġebel fiżikament lid-dar tal-familja ta' Feliċ Bonnici. Il-patriarkat u d-dinamika tal-poter bejn il-ġeneri. Il-fenomenu tan-nuqqas ta' skola u l-edukazzjoni esklusiva u esklusivista. Kif nafu fir-romanz, Luret huwa l-uniku wieħed li għandu l-possibilità u li l-ġenituri tiegħu iħeġġuh biex ikollu edukazzjoni biex ngħidlek li jista' jkollhom biss dawk it-tfal illi b'xi mod għandhom il-mezzi, għandhom il-kapital żomma finanzjarju u sa ċertu punt anki l-kapital soċjali u kulturali. Il-fenomenu tan-nuqqas ta' skola u l-edukazzjoni esklusiva allura huwa fenomenu li ta' min inħarsu lejh ukoll f'dan ir-romanz għalkemm ma jidhirx bħala tema ewlenija. Ir-rwol tal-Knisja li huwa importanti wkoll, figura tal-kappellan, imma anki id-daqq tal-qniepem, pereżempju, meta jasal Loretu il-politiku fit-tieni parti tar-romanz, l-istereotipi kulturali u letterarji, għaliex naturalment ir-romanz ta' Bonnici Helsin jipparteċipa fihom dawn l-istereotipi kulturali dwar il-belt, pereżempju. Jew anki il-frażijiet tipiċi li ssib fir-romanz romantiku ngħidu aħna li mbagħad issibhom ukoll f'dan ir-romanz b'ħafna elementi realisti. It-tradizzjoni letterarja popolari u kolta u l-ġeneri ewlenin tar-romanz, il-karatterizzazzjoni, il-puriżmu lingwistiku u fl-istess ħin l-invenzjoni letterarja. Ikun interessanti letteralment f'termini viżivi inħarsu lejn filmati jew lejn stampi, ritratti ta' Malta ta' snin 30, ta' snin 20, it-tip ta' Malta li Bonnici qed jitkellem fuqha f'dan ir-romanz. Aħna ma nafux eżattament f'liema snin huwa ambjentat ir-romanz, ma nifhmu li huwa il-perjodu naturalment ta' qabel ma nkiteb ir-romanz, jiġifieri qisu mill-bidu tas-seklu 20 sal-1940 sa qabel it-tieni gwerra dinjija,
meta effettivament insomma nkiteb ir-romanz. Jiġifieri qed nitkellmu fuq Malta ta' probabbilment Malta ta' bejn iż-żewġ gwerer dinjin, jiġifieri bejn l-1918 u l-1939, dak il-perjodu. Malta mbagħad tinbidel b'mod radikali wara t-tieni gwerra dinjija għal ħafna raġunijiet. U allura jkun interessanti inħarsu anki lejn dawn il-filmati fosthom dawn li qed nuri hawnhekk u li ssibuhom faċilment fuq is-siti soċjali. Mela t-taħdita tiegħi l-ewwel tippreżenta l-argument ewlieni tat-taħdita u mbagħad nitkellem fuq kif l-intħil fl-istorja, fl-interpretazzjoni tal-istorja u tal-karattri ta' dan in-narratur li suppost mhuwiex wieħed mill-karattri fil-fatt isir permezz ta' gradi differenti. Jindaħal imma mhux iżejjed jew mhux wisq jew mhux daqs in-narraturi ta' romanzi Maltin oħrajn ta' żmienu. U allura dan huwa leħen narrattiv li jiena tinsejjaħlu ngħidu pjuttost diskret ma tantx jimponi l-preżenza tiegħu. Huwa narratur eterodiegetiku wieħed, jiġifieri mhuwiex romanz dan irrakkuntat minn karattri differenti jew minn narraturi differenti. Imma li jinqeda b'fokalizzaturi differenti xi tfisser din? Jiġifieri in-narratur jidħol fil-kuxjenza jidħol fid-dinja interna biex ngħid hekk ta' karattri differenti u jirrakkuntalna l-istorja minn daw il-perspettivi differenti. Mela jidħol f'moħħ ġamri jew iħares lejn id-dinja, lejn l-ambjent, lejn in-nies minn għajnejn ġamri u jirrakkuntalna. U mbagħad jagħmel l-istess billi jidħol biex ngħidlek fid-dinja iħares lejn iġrajiet mill-perspettiva ta' Madlina jew ta' Felice jew ta' Loreto jew ta' Rosina jew ta' Ġamri jew ta' Zabbett. Karattri differenti li joffru biex ngħidlek perspettivi differenti. Imma dejjem blit li qed tikkontrolla kollox ta' dan il-leħen narrattiv eterodiegetiku. U mbagħad fil-konklużjoni tiegħi nħares lej kif din l-istruttura narrattiva xorta twassal il-mod kif inhu mibni ir-romanz u l-mod kif jaħdem dan il-narratur eterodiegetiku xorta iwassal l-ideoloġija tan-narratur. Qabel ma nibda bl-argument prinċipali, nixtieq ngħid ħaġa, għaliex ma ngħidux sempliċement l-awtur minflok ngħidu in-narratur għalfejn qed ħanajdu hekk nikkomplikaw l-affarijiet. Il-narratur u l-awtur mhumiex l-istess ħaġa. In-narratur u l-awtriċi jew in-narratriċi u l-awtur jew il-narratur u l-awtriċi mhumiex l-istess ħaġa. Mela, l-awtur jew l-awtriċi huma dawk li qed jiktbu r-romanz, letteralment jiktbu r-romanz, jittajpjaw ir-romanz. In-narraturi huma dawk illi jiġu ikkreati mill-awturi biex jirrakkuntaw l-istorja. Mela biex nagħti eżempju sempliċi, jista' jkollok awtriċi bħal Rena Balzan li toħloqlok karattru raġel li jirrakkonta l-istorja, ir-romanz, li jirrakkonta l-istorja tiegħu fir-romanz ta' Rena Balzan. Mela, Rena Balzan, l-awtriċi li tikkrea karattru, ma nafx ħanivvinta, Paul, u Paul li jirrakkonta l-istorja. Mela hemmhekk għandek l-awtriċi u għandek in-narratur li huma differenti minn xulxin. Issa meta jkollok narrazzjoni fit-tielet persuna, meta jkollok din in-narrazzjoni eterodiegetika, ftit iktar komplikata tidher għaliex dik il-vuċi narrattiva, dak il-leħen li qed jirrakkonta mhuwiex il-leħen ta' karattru partikolari. Allura hu iktar faċli illi f'dak il-leħen
tara il-leħen jew tisma' il-leħen ta' f'dal każ ta' Giuseppe Bonnici, l-awtur ta' Demm u l-laħam. Imma importanti li nagħmlu dik id-distinzjoni, forsi mhux tant fil-livell postsekondarju, ma ċertament fil-livell terzjarju din id-distinzjoni importanti. Mela kif edna l-argument ewlieni tiegħi f'din it-taħdita huwa li Helsin huwa rakkuntat mill-leħen narrattiv eterodieġetiku għaliex jien qed nimxi fuq is-sistema li it-tqassim tan-narraturi li ħareġ bih Gerard Genette fix-xogħol tiegħu dwar id-diskors narrattiv. U id-distinzjoni ewlenija tiegħu hija bejn narratur illi huwa wieħed mill-karattri u narratur li mhuwiex wieħed mill-karattri. Omodieġetiku u eterodieġetiku. L-omodieġetiku jistgħu wkoll ikun autodieġetiku, ġifieri jkun il-protagonist stess tar-romanz bħal fil-każ ta' Il-Gaġġa ta' Frans Hammut, Fredu Gambi, illi qiegħed jirrakkonta l-istorja tiegħu. F'dak il-każ l-awtur Frans Hammut, il-narratur Fredu Gambi, li huwa narratur autodieġetiku għax dan huwa romanz, din hija storja li fiha il-protagonist huwa dak il-karattru stess li qed jirrakkonta l-istorja Fredu Gambi. Li qed ngħid jien huwa illi n-narratur eterodieġetiku minkejja li huwa narratur li mhuwiex wieħed mill-karattri, li mhuwiex imdaħħal fl-istorja li qed jikkrea, li mhux imdaħħal f'din id-dinja kreata minnu, id-dieġesi ngħidula, u għalhekk etero jew autodieġetiku, id-dinja li qed jikkrea. Minkejja li mhux wieħed mill-karattri, minkejja li mhux f'din id-dinja n-narratur, xorta waħda jindaħal, xorta waħda jinfluwenza l-mod kif aħna nħarsu lejn il-karattri, jinfluwenza l-mod kif aħna ninterpretaw il-ġrajiet, il-ħtija pereżempju. Xorta waħda jinfluwenza l-mod kif aħna nħarsu lejn il-ħtija jew in-nuqqas ta' ħtija ngħidu aħna ta' Feliċ jew saħansitra ta' Loreto. Juri hemm min jgħidlek isma' Loreto jinqatel għaliex ġab ruħu kif ġab ruħu mal-familja tiegħu u mar-raħal tiegħu. U allura biex ngħid hekk din hija ġustizzja poetika illi ir-romanz biex ngħid hekk jikkastigah tal-imġiba ingrata tiegħu lejn il-ġenituri illi rabbew u li sagrifikaw ruħhom għalih. U lejn ir-raħal li laqgħu fih danu, illi laqgħu fih danu anki meta u taħ daru lir-raħal u xorta speċi baqa' ingrat lejn il-familja tiegħu lejn ir-raħal tiegħu. Il-narratur eterodieġetiku ma jistax ma jindaħalx, impossibbli illi ma jurix il-gosti tiegħu, impossibbli ma jurix l-opinjoni tiegħu, anke meta jagħżel sempliċement aġġettiv, anke meta jgħid ġomri qalbini jew il-bdiewa qalbenin, hemmhekk diġà qiegħed jgħaddi ġudizzju biex ngħidlek. U jien niddiskuti Helsin, nixtieq nħares ukoll lejn żewġ romanzi importanti ħafna u li jirrappreżentaw ħafna romanzi oħrajn fit-tradizzjoni realista. Għandek ir-romanz naturalista ġerminal ta' Émile Zola. Zola kiteb fuq 20 romanz ġerminal huwa meqjus minn uħud mill-kritiċi bħala l-aqwa xogħol tiegħu, xogħol tal-1885 huwa romanz dwar minjera tal-faham fin-naħa ta' fuq ta' Franza. Huwa romanz straordinarju, b'saħħtu immens, u huwa it-tip ta' xogħol realista, naturalista li influenza ħafna mbagħad il-veriżmu Taljan. Il-veriżmu Taljan kien ngħidu hekk ir-realiżmu tal-Italja u speċjalment tal-letteratura
li bdiet ħirġa minn sqallija, u speċjalment minn daw żewġ kittieba Luigi Capuana u Giovanni Verga, illi ħansemmi hawnhekk fit-tielet punt. Jiena ħanħares li ftit lejn ir-romanz Giacinta l-istess meqjus bħala wieħed mill-iktar romanz importanti fil-verizmu Taljan, fil-fatt meqjus bħala l-ewwel romanz verista Taljan. Giacinta ta' Luigi Capuana 1879 fil-istudju tiegħi jiena nidħol ħafna fil-personalità ta' Capuana u anki fid-dinamika ta' dan ir-romanz. Hawnhekk kemm ngħidilkom illi Capuana mhux biss kiteb dan l-ewwel romanz verista li seta' influwenza l-kittieba Maltin u lill-letterati Maltin, imma Capuana ġie Malta, għamel ħafna ġranet Malta, għamel taħdita pubblika dwar il-letteratura, kien professur ta' letteratura fl-Università ta' Catania, Malta kellha relazzjoni mill-qrib ma' sqallija u mad-dinja letterarja u intellettwali Taljana. Il-kitbiet ta' Capuana ġew ippubblikati f'rivisti u f'ġurnali Maltin. Dan ġie rrakkuntat primarjament minn Joseph Brincat u minn Oliver Frigieri. Fl-istudju tiegħi il-miktub dak li qed jidher fil-Malti nidħol ftit f'din ir-relazzjoni tal-letterati Malti ma' Capuana, ma tistgħu taqraw ukoll fil-kitbiet ta' ħaddieħor anki Sergio Portelli, pereżempju, jagħmel referenza għal din il-miġja ta' dan l-awtur importanti ħafna ta' dak iż-żmien, superstar letterarju ta' dak iż-żmien speċi, ċelebrità ta' dak iż-żmien illi ġie Malta. Il-kittieba Malti ma kinux maqtugħin mid-dinja kif kultant naħsbu. Waħda mill-karatteristiċi l-iktar importanti tar-romanz realista hija illi iħares josserva mill-viċin lill-bniedem u lin-natura. Ir-romanz realista mhuwiex biss romanz soċjali, ċoe jew iktar u iktar romanz soċjalista, ġifieri li jħares biss lejn jew primarjament lejn id-drittijiet ta' ħaddiema jew tal-faxxa tas-soċjetà illi ma kienitx privileġġjata, li kienet mogħtija bis-sieq, li ma kellix drittijiet, li ma kellix opportunitajiet, imma il-letteratura realista hija wkoll letteratura li tħares ħafna lejn psikoloġija tal-karattri, dak li għaddej minn ġewwa. Issa żewġ romanzi li semmejtilkom, Giacinta u Germinal. Giacinta kien romanz illi Capuana iddedikaħ lil Emilio Zola, ġifieri fil-bidunet għandek din iddedika lil Emilio Zola biex tifhmu ftit l-influenza ta' Zola fuq Capuana. Giacinta pereżempju huwa romanz dwar familja Borghisa effettivament, ġifieri familja li kellha l-artijiet tagħha, li kellha n-negozju tagħha, u ħafna mill-ħbieb u min-nies li kollha kuntatt magħhom il-familja fil-fatt huma nies tal-borgheżija. Ġifieri dan mhux romanz, assolutament mhux romanz biex ngħidlek ta' militanza soċjali u politika, huwa romanz iktar psikoloġiku, u dan huwa romanz meqjus bħala l-ewwel romanz verista jew realista Taljan biex ngħidlek. Mela għandek din l-osservazzjoni mill-viċin, mill-qrib tal-bniedem u tan-natura, tal-bnedmin u tan-natura. Tan-natura ġifieri tan-natura tal-bniedem, ta' kif iġib ruħu l-bniedem, anki fil-komunità, anki fis-soċjetà, anki b'mod kollettiv. Naħseb li n-narratur ta' Helsien fil-letteratura Maltija huwa wieħed mill-iktar narraturi li jagħmel l-isforz li jillimita l-kummentarji tiegħu. Jipprova kemm jista' jkun ma joqgħodx jikkummenta, ma joqgħodx jgħidilna kif għandna ninterpretaw l-istorja u l-karattri, ma tantx joqgħod jiġġudika, jipprova ma tantx joqgħod jiġġudika. Dan ma narax pereżempju fil-każ ta' Tlaħt Tliet Saltiniet fejn għandek narratur eterodieġetiku li huwa
iżjed preżenti fil-romanz bil-kummentarji tiegħu. Naturalment, l-lit tan-narratur eterodiegetiku ta' dan romanz tidher fid-determinizmu filosofiku, psikoloġiku li jinħassu f'dan ir-romanz u li jinħass fil-romanzi realisti Malti b'mod ġenerali. Iżda l-personaġġi u l-ġrajiet ta' dan ir-romanz ta' Helsien mhux dejjem jobdu il-formuli stabbiliti mir-romantiċiżmu u mir-realiżmu Malti. Din irridu ngħiduha wkoll. U l-lingwaġġ tar-romanz Helsien fil-fema tiegħi tant huwa rek illi jirreżisti l-kontroll ngħidu hekk assolut ta' vuċi waħda, tal-vuċi tan-narratur. Jien inħoss li il-romanz tant huwa miktub b'mod sabiħ effettivament, b'mod rikk, b'mod li anqal l-involviment tal-qarrejja, illi ma tistax tgħid illi il-lingwaġġ li r-romanz huwa maħkum għal kollox minn narratur eterodiegetiku, biżejjed u dinetta fis-seminar li għamilna. Biżejjed taqbad l-ewwel sentenza tar-romanz u l-aħħar sentenza tiegħu. Huma sentenzi illi effettivament juru il-qawwa indipendenti kważi tar-romanz, tal-lingwaġġ tar-romanz. Kienu jsejħulu Feliċ għalkemm il-kappellan tar-raħal tiegħu li ma kienx jaf jagħmel il-ħwejjeġ bin-nofs u li kien ilu mixtieq irrotħar lil Zappetta on Feliċ ta' kemm il-tużana bajt tagħtu u ta' kemm il-ħasi semmitlu semmih Feliċissimu. Dik hija l-ewwel sentenza. Mill-ewwel taraw il-komplessità anki tas-sintassi. Bonnici jaf kif għandu jikteb, Bonnici mhuwiex kittib prinċipjant, dan huwa t-tielet romanz tiegħu, fil-fema tiegħi l-aqwa romanz tiegħu u kien iħoss li u qal pubblikament li r-raba romanz kien l-aħjar wieħed tiegħu lejn ix-xemx. Romanz li fil-fatt publikat wara il-mewt verament qasir il-omor tiegħu, però dan huwa romanz għalija li juri il-kapaċitajiet kollha ta' dan l-awtur effettivament żagħżugħ hawnhekk qed jikteb meta kienet kellu 33 sena. L-aħħar sentenza tar-romanz ġamru Zappetta fuq maqgħad tal-injam f'modija tal-qorti imdawra minn uliedhom il-bniet u minn xi wħud minn ħbiebhom kienu qegħdin jibku bla rażan. U puntini. Jiġifieri l-awtur hawnhekk ir-romanz irid jiddikjara li dan huwa biex ngħidlek nofs diskors illi id-diskors ikompli, ma rridu nkompluh aħna. Aħna li qed naqraw ir-romanz irridu nkompluh id-diskors. U dan huwa fenomenu li jidher sew fit-tmiem miftuħ kif tajt Marija Żimjana fit-tmiem miftuħ tar-romanz, imma jien inħoss li jidher ukoll matul ir-romanz ukoll. Fit-taħdita tiegħi qed inħares lejn dak li jagħmel leħ-narrattiv anke dak li mhux qed jagħmel, dak li qed jagħmel dak li mhux qed jagħmel. Għax huwa veru li Giuseppe Bonnici kiteb l-istorja bikrija tal-Partit tal-Ħaddiema, imma dan huwa awtur li donnu issa f'Helsien għandu interessi differenti u qed jagħmar fi spazji kulturali u politiċi oħrajn. Il-Bonnici ta' Helsien mhuwiex il-Bonnici żagħżugħ tal-kitba tal-istorja bikrija tal-Partit tal-Ħaddiema. Huwa Bonnici li f'termini politiċi huwa ferm inqas militanti u naturalment ferm iżjed letterarju għax wara kollox dan romanz u ieħor kien dokumentazzjoni biex ngħidlek tal-istorja bikrija l-ewwel 10 snin tal-Partit tal-Ħaddiema. Dak li llum naturalment huwa l-Partit Laburista. L-istorja tan-narratur fit-tielet persuna fir-romanz realista Malti
hija storja ta' tħil, ma tantx għandna tradizzjoni ta' narraturi eterodiegetiċi li jagħmlu sforz biex ma jindaħlux. Waqt li qed jirrakkonta minn barra d-diegesi, minn barra d-dinja li joħloq in-narratur, minn barra l-univers biex ngħidlek tan-narrattiva, in-narratur eterodiegetiku Malti jgħaddi il-kummenti, jiġġudika, jfaħħar, jikkundanna u jippreżenta il-muftih morali u filosofiku li bih irid lilna in-narratarji tiegħu ninterpretaw il-ġrajiet li rakkonta. B'mod espliċitu jgħaddi l-kummenti tiegħu b'dak li jgħidilna f'wiċċna, dak li jiddikjara u jikteb. Pereżempju, imsiken kemm ibatu l-bdiewa. U mhux qed jgħidha ġamri di, qed jgħidha dan in-narratur li qed jirrakkuntalna l-istorja. Imma il-narratur eterodiegetiku jintervjeni wkoll b'mod impliċitu, b'mod inqas dirett, b'mod ngħidu indirett. Ngħidu aħna bit-ton tiegħu, bl-aġġettivi tiegħu, bil-metafori tiegħu. It-ton leġġer, ironiku, mhux sarkastiku, ma pjuttost ironiku li għandu fl-ewwel xena importanti tar-romanz li fiha jiddeskrivi l-festin li jsir għall-mamudija wara l-mamudija ta' Feliċ. Dak huwa ton ironiku, ton leġġer li jitlob ħafna riflessjoni, speċjal fej in-narratur għandu dan it-ton ironiku għaliex qed jiġbed ftit saqajn dawn il-bdiewa u l-importanza kbira li jagħtu lill-affarijiet li forsi f'għajnejn ħafna minna, speċjalment illum il-ġurnata f'seklu 21, ħafna minna f'Malta li għandna kultura totalment urbana li aħna maqtwajna l-kollox mid-dinja tal-art, tar-raba, u anke d-batija tagħha. Affarijiet li f'għajnejna jistgħu jidhru ċkejknin ħafna, speċi jien naf tilwima bej il-bdiewa fuq min kabbar l-ikbar prodott. Ngħidu aħna. Suppost il-narratur qed jirrakkuntalna minn barra id-dinja li qed joħloq. Imma fil-verità qed jintervjeni fiha. Il-kunċett l-iktar ċentrali fl-analiżi tat-test narrattiv skont il-kritiċi huwa dak tal-leħen narrattiv li qed jirrakkonta l-istorja. U allura dawk minnkom li qed jaqraw jew qraw Helsin u forsi qed jisimgħu din it-taħdita jgħidu imma li Adrian Grima qabad sempliċement in-narratur, dan il-leħen narrattiv, din mhux ħaġa żgħira, mhux ħaġa teknika żgħira. Il-kritiċi fosthom Mika Ball u Gerard Genet iqisu dik il-vuċi li qed tirrakkuntana bħala fundamentali fil-qari tagħna u speċjalment fil-qari kritiku tagħna tar-romanz. Huwa wieħed mill-iktar aspetti importanti meta tiġi biex tanalizza romanz. Fil-fatt Mika Ball tajt għandha ktib famuż ħafna li hemm edizzjoni differenti tiegħu jismu narratology, skużawni, il-karattru speċifiku tat-test letterarju ġej mill-identità jew tar-romanz, ġej mill-identità ta' dan il-leħen narrattiv minn kemm u kif din l-identità tinkixef fit-test u mill-għażliet implikati marbutin man-narrazzjoni. In-narrazzjoni eterodiegetika li tingħażel kif għedna minn narrazzjoni omodiegetika ma tistax tkun maqtuha għal kollox mill-karattri u l-ġrajiet. L-għażliet l-aktar fundamentali li jagħmlu l-awturi diġà jikxfu il-pożizzjoni filosofika u morali li jieħdu n-narraturi tagħhom, is-simpatiji u l-antipatiji li jitrasmettu ħanibqa' ftit fuq din is-slajd. Ġifieri jekk inti bħala awturi u bħala awtriċi tagħżel li tirrakkonta l-istorja mill-perspettiva tal-bdiewa fqar u fqar ħafna f'dan il-raħal li qisu minn Siminalla biex ngħidu hekk, biex nuża din l-espressjoni ftit qawwija, ħall rażul. U mhux mill-perspettiva ngħidu aħna tal-kappellani, mhux mill-perspettiva ma nafx
tar-rettur tas-seminarju, mhux mill-perspettiva tal-baronissa li hemm fil-belt, pereżempju, u li tmur taħdem magħha Rosina. Mhux qed nirrakkuntaw mill-perspettiva ta' xi ħadd mill-belt, imma qed nirrakkuntaw mill-perspettiva ta' dawn il-bdiewa fqar ħafna li jgħixu fil-aks li jaħdmu kemm jaħdmu jibqgħu dejjem marqin fil-faqar. Bonici qed jirrakkonta mill-perspettiva qed jikteb mill-perspettiva ta' dawn il-karatteri. Dik diġà hija għażla importanti ħafna u għażla illi hija tipika ta' ċertu realizmu letterarju. Ċertament ta' realizmu Malti ta' snin 20, 30 u 40, speċjalment, u anki wara fil-każ ta' Giuseppe Kuti, snin 60 u anki wara, saħansitra wara l-isqaq u anki wara. Bil-perspettiva tal-inqas nies privileġġjati tas-soċjetà, tal-inqas nies li għandhom kapital fis-soċjetà, l-kapital soċjali, kulturali, ekonomiku, politiku l-bqija. Dawk diġà huma għażliet importanti ħafna. Imma nibqgħu ftit fuq in-narratura dan huwa suġġett ta' din it-taħdita. Skont Bernard Micallef, in-narratur jista' jkun eterodieġetiku, iżda jkollu vuċi individwali, ideoloġika, filosofika, reliġjuża u l-bqija. Tant qawwija, l-vuċi individwali ta' dan in-narratur eterodieġetiku li mhux wieħed mill-karattri, tant tkun qawwija li ssir kuxjenza qawwija, kważi imdaħla inkarnata parti mit-tessut stess tad-dinamika tan-narrattiva. Il-vuċi li qed tirrakkonta issir parti intrinsika mill-rakkont innifsu, mill-istorja nfisha, mill-ġrajiet u l-karattri nfushom. Hekk jiġri fil-każ tan-narratur eterodieġetiku tar-romanzier naturalista Emile Zola, awtur li kien magħruf Malta, Juan Mamo jsemmih, Ellul Mercer jsemmih fil-tnejn li huma fir-romanzi tagħha. Jiġifieri għandek narratur illi għalkemm huwa eterodieġetiku xorta il-preżenza tiegħu fit-tessut innifsu tar-romanz tinħass. Ngħidu aħna Zola f'Ġerminal jirrakkonta mill-perspettiva tal-ħaddiema fqar u sfruttati tal-minjieri tal-faħam fin-naħa ta' fuq ta' Franza. Huwa romanzi li nħeġġiġkom ħafna biex taqraw, issibuh fuq l-internet faċilment, mod legali rrid ngħid, u tistgħu tniżluh u taqrawh. Imma dan in-narratur diġà qed jieħu pożizzjoni ideoloġika identifikabbli għax jirrakkonta mill-perspettiva ta' dawn in-nies li qed taraw hawnhekk. Din hija rikostruzzjoni sewwa ta' xena minn Ġerminal, hekk nimmaġinaw li qed jirrakkonta dan ir-romanz. Meta tirrakkonta mill-perspettiva ta' dawn in-nies u mhux mill-perspettiva tas-sinjuri li kellhom f'idejhom daw il-minjeri tal-faħam, dik il-perspettiva qed tienna ftit, imma hija ċertament sekondarja fir-romanz. Meta tirrakkonta mill-perspettiva ta' dawn il-fqar, ta' dawn in-nies bla drittijiet kważi ta' xejn, naturalment diġà qiegħed tistabbilixxi ideoloġija, diġà qiegħed tistabbilixxi x'inhi l-pożizzjoni tiegħek bħala awtur qed ngħid. U naturalment di mbagħad tgħaddiha lin-narratur tiegħek illi qed jirrakkuntana minn din il-perspettiva. Eventwalment insiru nafu li l-fokalizzatur ewlieni tar-romanz Ġerminal huwa ħaddiem il-makkinist Etienne Lantier, li huwa protagonista tar-romanz, imnebbaħ bid-dikjarar mill-fehmiet ta' Marx u mill-Għaqda Internazzjonali tas-Soċjalisti. Daw jissemmew fir-romanz, dawn huma suġġett illi Etienne Lantier li huwa dan makkinist li qed li huwa l-protagonista tar-romanz imma mhuwiex in-narratur. Huwa l-fokalizzatur ewlieni, ġifieri in-narratur ħares lejn id-dinja tar-romanz mill-perspettiva tiegħu. Ħafna drabi aħna qed inħarsu lejn dak li qed jiġri, mhux dejjem, imma ħafna drabi mill-perspettiva ta' dan il-makkinista Etienne Lantier. U Etienne Lantier qed jiddiskuti
ma karattri oħrajn, pereżempju ma' Suverin, dan l-aġitatur sovjetiku, komunist sovjetiku. Skużawni, qed ngħid sovjetiku qabel it-twaqqif tal-Unjoni Sovjetika, romanz inkiteb fis-snin 80 tas-seklu 19, l-Unjoni Sovjetika tibda wara r-Rivoluzzjoni Russa fl-1917, skużawni. Imma rrid ngħid aġitatur marxist, aġitatur politiku Russu illi huwa involut fit-tqanqil politiku f'pajjiżu fir-Russja u issa qiegħed f'Franza u qed jitfa' il-ħatab ġol-nar. Din il-militanza politika hija tema espliċita fil-romanz Ġerminal, mhijiex assolutament fil-każ tar-romanz Helsin. F'Helsin in-narratur jistabbilixxi sa minn kmieni l-pożizzjoni ideoloġika tiegħu bil-ġraja li għażel jirrakkuntanna mill-perspettiva tal-bdiewa ta' Ħalrażul. U ġifieri mill-perspettiva u anke l-ġraja qed jirrakkuntanna l-ġraja tal-bdiewa fqar li jgħixu fl-aks illi qed jgħixu fl-inġustizzja soċjali effettivament u ekonomika. U allura diġà ir-romanz jistabbilixxi u n-narratur jistabbilixxi l-pożizzjoni tiegħu. Jgħaddi kummenti wkoll in-narratur ta' Helsin, jgħaddi dak it-tip ta' kummenti illi Mikael sejħilhom kummenti mhux narrattivi. Kummenti aktarx argumentattivi li jistqarru l-ideoloġija tat-test. Bħal meta, u din nikteb fuqha fit-tul fl-istudju tiegħi, bħal meta jiddiskrivi l-bdiewa bħala qalbenin, speċjalment nies bħal Ġamri. Ġamri huwa Mister Feliċ, il-protagonista, Ġamri huwa biex ngħidlek ix-xempju il-rappreżentant l-eżempju ta' din il-kategorija ta' nies illi m'għandha drittijiet ta' xejn, dejjem titqabad kontra l-inġustizzji soċjali u kontra d-destin, l-inġustizzja kważi ngħidlek tan-natura, u ir-romanz jurina l-ammirazzjoni kbira li għandu ċertament il-narratur, ċertament Bonnici lejn Ġambri u dan it-tip ta' nies. Minkejja ton leġġer anki ironiku tal-bidu, in-narratur juri minnu fih l-interess personali tiegħu fil-ħajja tal-bdiewa fqar bħal Ġambri. L-eluf ta' qalbiena bla isem, iżda mingħajr il-militanza politika li hemm fil-romanz ta' Zola. In-narratur jemmen, araw din il-kwotazzjoni issa, il-narratur jemmen, u għawet nikkwota, li d-dinja rota u n-nies imgħażel, u n-nies Ġambri li minn ġiet minn grupp għall-ieħor ngħidu hekk, minn ġiet għall-ieħor kien mistadar minn ġenerazzjoni għall-oħra, kien mistadar fil-aks u fil-ġuħ. Issa, mat-tidwir ta' risqu mejjum mill-ħerqa u mill-bżurija ta' Ġambri, beda jħalli t-tajn u l-ħama tal-ħajja u jola kemm xejn il-fuq fejn in-nifsu aktar safi u fejn il-xemx tinħass tiddi aktar ħanina. X'inhu l-punt? Il-punt hawnhekk huwa illi fil-qalba tal-mod kif qed jaħares lejn din id-dinja tal-bdiewa ta' Ħalrażul, in-narratur, id-dinja hija rota u n-nies imgħażel. Jiġifieri, in-nies huma bsaten, huma parti mir-rota tad-dinja u d-dinja iddawwar lin-nies. Mhux in-nies idawru d-dinja, id-dinja huma biex ngħid hekk, id-dinja hija s-sit tal-bnedmin. Il-bnedmin huma biex ngħid hekk vittmi tat-tidwir tar-rota tad-dinja. Il-bnedmin iridu joqogħdu
għal liġi tad-dinja. U l-liġi tad-dinja mhix ġusta. M'hemmx ġustizzja fid-dinja, m'hemmx ġustizzja fil-ħolqien. Għalmenu din hija l-idea ewlenija. Ir-referenza għal qawl Malti, issa l-qawl Malti sħiħ huwa dan. Sewwa, Bonnici fir-romanz jagħti parti minn dan il-qawl. Id-dinja rota u n-nies imgħażel. Il-qawl kollu huwa dan. Id-dinja rota, n-nies imgħażel u x-xitan idur jagħżel. Issa, ir-romanz ma jagħtix dik l-aħħar parti tal-qawl, imma ir-referenza għal qawl hija wkoll referenza għal dik il-parti li mhix qed tissemma. U hawn ukoll għandna lakuna oħra, għandna spazju ieħor li fih aħna bħala qarrejja nitlu biex ninterpretaw dik it-tieni parti tal-qawl li mhux qed jissemma, dik il-tieni parti tal-qawl li mhijiex tissemma dik il-parti, u forsi anke nippruvaw ninterpretaw għaliex il-romanz Bonnici ma jsemmix dik it-tieni parti biex ma jsemmix ix-xitan. Jew biex iħallilna inkomplu il-qawl u ninvolvu roħna fl-interpretazzjoni tar-romanz. Dan il-qawl, din ir-referenza għal dan il-qawl hija xhieda ta' natura filosofika tal-kumment tiegħu dwar il-ħakma tax-xorti li il-kummenti għaw dwar il-ħakma tax-xorti li jiżżewweġ mat-tarif narrattiv dwar Ġamri. Ġifieri minn banda qed tkellimna dwar Ġamri u l-familja tiegħu u l-ġenerazzjonijiet tal-familja ta' Ġamri. U mill-banda l-oħra jagħti kumment dwar id-dinja u x-xorti tal-bnedmin fid-dinja b'mod ġenerali. Jiżżewġu flimkien. Meta tuża qawl qed tgħaddi kumment fuq il-persuna li qed titkellem fuqha f'dal każ, imma anke kumment ġenerali, mhuwiex biss kumment speċifiku. Il-qawl jurina, l-użu ta' dan il-qawl jurina wkoll in-narratur ma jistax jikkontrolla l kollox bid-diskorsi ta' romanz. Għaliex? Għax il-qawl mhuwiex ta' Bonnici, il-qawl mhuwiex tan-narratur li joħloq Bonnici, il-qawl huwa tat-tradizzjoni mitkellma Maltija kollha. Il-qawl huwa biex ngħidlek tal-Maltin kollha jew tal-insin Malti kollu. U allura Bonnici m'għandux kontroll fuqu dak il-qawl. U jekk jagħtina nofsu, aħna għandna kull dritt, anzi aħna mistennijin naħseb jiena bħala qarrejja illi dak it-tieni nofs li mhux imsemmi indaħluh, naqrawh minkejja li mhux qiegħed hemm biex ngħidlek. In-narratur eterodieġetiku oġġettiv jintervjeni wkoll fuq livell mikroskopiku però. Permezz tal-għażla tal-kelma, permezz tal-għażla ta' ċerti aġġettivi. U nagħti eżempji, il-ftit sigħat ta' għena qarrieqi li għaddiet ma' Luretu, ħin minnhom jgħid in-narratur, hawnhekk naturalment qed jirreferi għal Rosina. Jintervjeni n-narratur eterodieġetiku fuq livell mikroskopiku, ġifieri bil-kemm jidher, meta juża lingwaġġ figurattiv. Lil Paċikku jiddeskrivih bħala xaru mħabbel, ħwejġu mkabra u l-ġilditu maħruqa mix-xemx kienu jagħtuh sura ta' ħlieqa barrija. Min qed jgħid illi Paċikku qisu mostru ħanuża l-kelma jiena, qisu bima mhux tas-soltu. Min qed jgħidha di? Mhux qed jgħidha Paċikku fuq innifsu ċertament. F'dal każ mhux qed jgħidha laqqas karattru li qed iħares lejn Paċikku u jagħmel din l-osservazzjoni mqarf moħħu. Le din hija osservazzjoni tan-narratur eterodieġetiku u qed jinterpretana minkejja mhux wieħed mill-karattri u qed jinterpretana lil Paċikku. Da tip ta' osservazzjonijiet biss mifruxin matul ir-romanz donhom moħbijin f'deskrizzjoni li tidher oġġettiva jew f'aġġettiv, f'metafora, u mhux frott tal-koxjenza tal-karattri. Nistgħu nibnu il-profil ta' narratur u tal-awtur implikat ma' dan diskors ieħor kif għedna li donnu jipprova jikxef mill-inqas l-identità tiegħu.
jekk in-narratur jintervjeni primarjament permezz ta' daw l-aġġettivi, permezz ta' daw ix-xbijat, metafori, metonimiji li juża, mela allura jintervjeni fir-rakkont u fil-qari tagħna tar-rakkont b'mod pjuttost diskret u m'hemmx prietki twal biex ngħidlek li fil-fatt se nsibuhom huma mill-inqas. In-narratur eterodieġetiku ta' Ħelsien naħseb li huwa inqas mistur minn dak ta' Germinal, imma iżjed mikxuf u didattiku minn dak ta' Lely ta' Ħażżajr. Jiġifieri in-narratur ta' Ħelsien jidher iżjed minn dak ta' Germinal. Imma jidher inqas minn dak ta' Lely ta' Ħażżajr. Lely ta' Ħażżajr għandu wkoll narratur eterodieġetiku mhuwiex wieħed mill-karattri li qed jirrakkonta l-istorja, għalkemm aħna kważi dejjem naraw kollox mill-perspettiva ta' kważi mhux dejjem mill-perspettiva ta' Lely Braċ. Mhux Lely Braċ li fil-fatt qed jirrakkonta l-istorja tiegħu. Imma dak in-narratur ta' Lely ta' Ħażżajr nisimgħu ħafna l-vuċi tiegħu, ikellimna ħafna lilna sa nagħti xi eżempji li diskutejthom ukoll u għeni wkoll bihom Jean-Paul Borch li minnaw nirringrazzjah. Bonnici huwa aktar diskret minn hekk. Għandu inqas preżenza n-narratur tiegħu minn dik ta' narratur ta' Lely ta' Ħażżajr. Issa importanti niftakru illi kemm Lely ta' Ħażżajr li qed insemmi kemm il-darba li semmejt kemm il-darba diġà u anki taħt tliet saltniet ir-romanz ta' Giuseppe Aquilina, daw it-tnejn ġew pubblikati fl-istess sena, 1938, u isimgħu din it-tnejn ġew pubblikati minn Bonnici jew waqt li kienet jikteb Ħelsien, jew ftit qabel ma kiteb Ħelsien. Ħelsien ħareġ fid-39 jew kellu joħroġ fid-39, probabbilment ħareġ fil-40, waqt li żewġ romanzi l-oħrajn ħarġu fit-38. Ġifieri diffiċli biex timmaġina li Bonnici ma kellux imqar fin-naħa ta' wara ta' moħħu lil daw ir-romanzi li pubblika hu stess bi sforz anki finanzjarju kbir. Diffiċli biex ma taħsibx li kien hemm almenu l-preżenza f'moħħ Bonnici ta' dawn ir-romanzi u jikteb Ħelsien. Hemm waqtiet meta n-narratur ta' Elul Mercer jipprietka u ma jagħmel ebda sforz biex jaħbi n-natura didattika ta' għalliem biex ngħidlek tal-intervent tiegħu. Bħal meta jinqeda bil-vuċi awtorevoli tal-ewwel persuna plural f'kummentarju dwar il-qagħda ta' Lely, ġifieri n-narratur li qed jitkellem fl-ewwel persuna. Ara, l-ewwel persuna plural f'dak każ. Wara li jirrifletti fuq in-narrazzjoni tiegħu stess, in-narratur eterodieġetiku ta' Lely ta' Ħażżajr b'verbi bħal niftehmu, għedna u ma għaġġibniex. Jgħaddi għal prietka dwar il-twemmin kattoliku li tinqeda il-prietka tinqeda bl-imperattiv. Staqsu jgħidilna f'wiċċna in-narratur ta' Lely ta' Ħażżajr. Itlu daħla fikom infuskom. Oqgħodu waħsbu. Meta użajt il-kelma prietka użajta apposta. In-narratur ta' Elul Mercer jindirizzana kemm il-darba biex jidderiġi l-qari tagħna. Bħal meta jgħidilna jekk għadkom tiftakru u biex jidderiġi l-interpretazzjoni tagħna tal-ġrajiet ħaġa tal-għaġeb qed jgħid in-narratur ta' Lely ta' Ħażżajr kif mara ssib jew iġib it-tmuħ f'għajnejha kull xejn trid. Jien naqra bħala stqarrija fil-fatt kienet mistoqsija imma waħda minn dawk il-mistoqsijiet retoriċi li fil-fatt huma stqarrija. U jkompli jgħidilna, u tistaġbux għaliex għedna li għal-Vira dan kien l-akbar niket li setet iġġarrab u li għal-Lely dan kien jum ta' qajb li ma bħalu. Il-narratur qed jgħidilna kif għandna
naħsbu fuq daw il-ġrajiet u kif għandna anki inħossu ruħna f'dawn il-momenti, jgħidilna biex ma nistaġbux. Ħafna drabi l-intervent tan-narratur ta' ħelsien huwa aktar sottili, bħal meta fit-tieni nofs tal-ewwel kapitlu jistqar, din hija kwotazzjoni issa minn Helsin, l-aqwa ħaġa hija l-ikel. Bla lbies u bla ken, wieħed jista' jgħaddi, iżda bla ikel ma jdumx wisq ma jibda jninu jitmantar, qed jgħid in-narratur ta' Helsin issa. U mbagħad ikompli jitkellem fuq Paċikku u Kurumex dan id-diskors dwar il-funzjoni, s-sem tal-ikel fil-ħajja ta' bnedmin hija parti minn riflessjoni dwar karattri speċifiċi, mhix sempliċement riflessjoni filosofika maqtuha mill-romanz. Imma xorta hija riflessjoni biex ngħidlek filosofika fuqna l-bnedmin mod ġenerali. Huwa intervent li jfakkarna fir-realizmu klassiku li jagħtina l-impressjoni li mhux qed jimmanipola, jinkwadra u jippreżenta verżjoni tiegħu tal-ġrajiet. Hija riflessjoni dwar il-ħajja imma biex ngħid hekk moħbija f'riflessjoni dwar karattri speċifiċi. Hekk qed jgħid fil-kumment ġenerali tiegħu Paul Cobley, ktib tiegħu dwar in-narrattiva. L-oġġettività li skont Mika Ball mhijiex għajr soġġettività moħbija in disguise teħtieġ in-naturalizzazzjoni li tinstema' naturali ġifieri. In-narratur ta' Helsin jagħmel ta' birruħ li qed jgħid xi ħaġa minn hawn id-dinja, ħaġa ovvja. Mhux qed jintervjeni u mhux qed jgħidilna kif għandna naħsbu jew kif għandna ninterpretaw. Tgħidilna xi ħaġa ovvja, dik l-impressjoni li jrid jagħtina. Hemm tentattiv deċiż tan-narratur eterodiegetiku li jżomm id-distanza tiegħu mid-dieġesi li joħloq fir-romanz Ġaċinta li ġa semmejna. Dan l-isforz, dan it-tentattiv u iktar b'saħħtu minn dak li naraw f'Helsin. Wieħed mill-kriterji ewlenin tal-verizmu Taljan, tal-verizmu ta' Capuana u Giovanni Verga primarjament, huwa magħruf bħala l-eklissi tal-awtur, biex ngħidlek l-għajbien tal-awtur. Giovanni Verga kien ippropona li lit tal-artista, u dijet noħda mill-kitba ta' Joseph Brinkat, li lit tal-artista trid tibqa' għal kollox inviżibbli. Issa, ħanamela ċara, jiena m'iniex qed ngħid illi Bonnici kien qed jobbdi dawn id-digreti, dawn ir-regoli, din l-estetika ta' Verga u ta' Capuana jew sansitra ta' Zola. Qed ngħid illi dawn l-ideat tagħhom dwar in-narrattiva jgħinuna biex ninterpretaw x'qed jagħmel in-narratur eterodiegetiku ta' Helsin. Jista' jkun li kien hemm influenza diretta, jista' jkun li Bonnici kien jaf x'kiteb Capuana, għalkemm m'għandna ebda referenza għal Capuana fil-kitbiet ta' Bonnici sa fejn naf jien. Jista' jkun li hemm imma jiena ma nafx biha ma jidher li m'hemmx. Allura influenza diretta ma nafux li hemm. Nafu mix-xogħol ta' kitibha differenti u fosthom ta' riċerkatriċi Xana Spiteri, illi kien influenzat mill-letteratura Taljana, kien influenzat mill-letteratura Russa, nafuhom dawn l-affarijiet. Ġifieri il-possibilità illi Bonnici kien jaf ir-realiżmu Taljan, forsi anki kien jaf ir-realiżmu Taljan, il-verizmu Taljan, so teżisti u hija pjuttost qawwija, però m'għandniex evidenza dak li qed ngħid. U ma naħsibx li għandna nintrabtu wisq mal-ħtieġa ta' din l-evidenza. L-importanti li dawn l-idea tar-realiżmu jgħinuna biex naqraw ix-xogħol ta' Bonnici f'dal każ Helsin. Dak li interessani jiena primarjament.
kif dak li qed jgħidu Capuana, Verga u Zola dwar in-narrattiva dwar ir-romanz kif jgħinna biex ninterpretaw b'mod dejjem iktar fin, b'mod dejjem iktar sofistikat ix-xogħol ħelsien. Capuana kien qed ta' qabel professur tal-letteratura fl-Università ta' Catania u għaldaqstant kien ukoll teoriku jew teorista ma kienx biss romanzier. Wieħed mix-xogħlijiet li ssibuh ukoll fuq l-internet tiegħu huwa li iżmi kontemporani li fih u jirrifletti fuq il-kidba nfisha fuq il-letteratura nfisha. Xi ħaġa li jagħmel ukoll fid-diskors li jagħmel f'Malta u dak id-diskors li jagħmel f'Malta ġie ppubblikat ukoll f'Malta u nagħmel referenza għalih fl-istudju miktub tiegħi li qed jidher fil-Malti. Mela fl-iżmi kontemporani Capuana jistqar li r-rumanz m'għandux iservi ta' mezz biex titwassal xi idea jew sistema. Naturalment, skont Joseph Brincat, da ma jfissirx li Capuana u Verga mxew bl-eżatt mal-prinċipji teoriċi tagħhom. X'kultant tgħid ħaġa u mbagħad meta tiġi biex tikteb int stess tagħmel xi ħaġa li tista' tkun anki differenti ħafna minn dak li qed inti stess. Wara kollox il-leħen tan-narrazzjoni maħluq mill-awtur jew mill-awtriċi huwa dak li jmexxi ir-rakkont. Kif qedtilkom ma nafux jekk Bonici kienx influwenzat direttament minn novelli u minn romanzi ta' Capuana, u ma nafux jekk arax is-saġġi kritiċi tagħhom. Nafu però li Capuana li bħal Capuana Bonici kellu interess kemm fl-arti u kemm fix-xjenza. U fil-kemmtejn ta' preżentazzjoni għal ktieb ta' Giuseppe Bonici tal-1932 huwa Meravilja, żewġ kotba dwar il-mediċina popolari, tnejn Meravilja. Dan huwa it-trobbija ta' tfal tal-1932. Il-professur li kien jagħmlu l-Università Giuseppe Ellul sejjaħlu iż-żagħżugħ ta' tabib Bonici wieħed mill-aħjar, wieħed mill-kittiba tal-Malti, studjuż ħafna tax-xjenza li huwa bil-qalb ħaddan, jiġifieri ħaddan bil-qalb ix-xjenza u naturalment dak li nafu ħabib tal-fqar, nafu għax dan ir-romanz speċjalment jurina li huwa awturi li huwa interessat fid-dinja tal-fqar u tal-makkusin u jrid jirrakkonta l-istorja tagħhom biex jiġbdilna l-attenzjoni lejn il-qagħda mwera tagħhom. Imma hekk l-enfasija fuq l-idea li Bonici bħal veristi u bħal naturalisti kien interessat ukoll ħafna fix-xjenza. U nixtieq nagħmel osservazzjoni statistika sa fuq din, mhux biss ideoloġika jew estetika. L-istil għal kollox differenti tal-kitba fil-ktieb tiegħu tal-1932 Trobbija ta' tfal ta' Bonici, b'sentenzi kultant osra ħafna li jippreżentaw idea waħda, jixed li l-awtur kien konxu sew tal-modi differenti ta' kif tista' tuża l-lingwa fl-arti u fix-xjenza, fin-narrattiva u f'manwal mediku jew tas-saħħa għall-poplu. Ġifieri meta fir-romanz tiegħu jiktiblek dik is-sentenza twila pereżempju u komplessa li rajna fil-bidunet tar-romanz. Din hija għażla ta' Bonici. Ġifieri huwa konxju illi għax qed jikteb romanz jista' jikteb ċertu mod, jew forsi kien jagħmel li għandu jikteb b'mod iktar kompless, f'waqt li jekk qed tikteb manwal xjentifiku ħadd tikteb b'mod iktar forsi konċiż fejn tippreżenta idea waħda f'sentenza waħda u ma ddaħħalx iżjed minn dik l-idea ċentrali waħda f'dik is-sentenza. Għaliex qed tispjega f'waqt li f'romanz għandek il-komplessità li diġà rajna f'dik l-ewwel sentenza tiegħu. Mela huwa konxu mill-istil tiegħu għax qed jurin li kapaċi jinqeda bi stili differenti. Dan semmejnieh. Diġà forsi nirreferi għal fatt li Rusar Briffa kien qal li Giuseppe Bonici kien miġnu fuq il-romanzi u n-novelli Taljani. Dan kien diskors li għamel Rusar Briffa u li aħna għandna manuskritt tiegħu, fil-librerija tal-Università, fil-taqsima tal-arkivi, għandna dan il-żewġ verżjonijiet fil-fatt.
ta' dan il-manuskritt, żewġ verżjonijiet tal-manuskritt tiegħu ta' diskors li kien għamel fl-1949 briffa li fiha insista fuq il-mod kif Bonici kien araw il-kelma għal juża miġnun fuq romanzi u novelli Italjani. X'inhu ma' ċansijiet li kien jaf dwar il-verizmu Taljan, jien naħseb li huma ċansijiet tajbin ħafna, sinċerament. U Bonici tinsewx ukoll li kitabu stess novella bit-Taljan li mbagħad inqalbet għal-Malti u ġiet ippubblikata fl-Leħen il-Malti. Kienu ħobb ħafna wkoll awturi Russi fosthom ix-xogħol ta' Leo Tolstoj li wkoll nafu li kienu popolari fost il-kittieba realisti ta' żmienu bħal Lul Mercer li jitkellem li jisemma ħafna li Dostojevski u pereżempju l-aħwa Karamazov. Orlando li ċertament kien influenzat minn l-Idjota ta' Dostojevski meta kiteb li Bleħ. Il-femmiet ta' Capuana dwar il-kitba tan-narrattiva jgħinuna biex nanalizzaw il-funzjoni tan-narratur eterodiegetiku ta' Bonici. Għaddin nixtieq ninsisti fuqha għaliex ma nixtieqx li id-diskors jiġi ridott għal suppożizzjonijiet kważi banali dwar jekk għandix evidenza ta' influenza diretta ta' Capuana jew tal-veristi l-oħrajn jew tar-realisti l-oħrajn jew tan-naturalisti bħal Zola fuq Bonici. Fl-aħħar mill-aħħar aħna jinteressana aħna bħala studjużi tal-letteratura Maltija x-xogħol ta' Bonici. Kif għandi l-kelma realisti qudiemi nixtieq ngħid li il-terminu stabbilit fil-teorija u fil-kritika letterarja internazzjonali u anki fix-xogħol kollu ta' Oliver Frigieri, il-terminu huwa realisti jew realizmu. U mhux soċjorealisti jew soċjorealizmu. Il-terminu huwa realizmu, terminu huwa realista jew realisti. Capuana kien jemmen li l-awturi jridu jimmitaw propju il-natura li ġib fid-dinja l-ħlejja u titlaqgħu mal-rieħhom u tesponihom għal ġudizzju tas-soċjetà. Kif donnu jiġri f'Helsin, Dan l-element ta' karattri mitluqin għal rieħhom minn natura jinħass fir-romanz ta' tabib u xjenzjat żagħżugħ Giuseppe Bonici li ħares lejn il-karattri tiegħu maqbudin fil-morsa tan-natura u x-xorti tagħhom. Waħda mill-kwistjonijiet pereżempju hija s-saħħa fiżika u r-rabta tas-saħħa fiżika mbagħad mas-saħħa mentali. L-impressjoni li tieħu mir-romanz minn karattri differenti, minn Peppi, minn Ġamri nnifsu hija u ovvjament allura fis-sens oppost minn Feliċ li jekk ma jkollok saħħa fiżika mbagħad tibda tbagħti wkoll is-saħħa mentali tiegħek. Qed nitkellmu fuq Malta. Hawnhekk riflessjoni biex ngħidlek kważi minn tal-istoriċiżmu ġdid. Qed nitkellmu fuq Malta li fiha kwart tat-trabi kienu jmutu qabel ma jalqu sena, kwart. Ġifieri kien ikollok 4 trabi u taf li kważi ċertament waħda minn dawk it-trabi se tmut qabel ma tkun għalqet sena. Sitwazzjoni kifra ħafna. U din hija riflessjoni li toħroġ mill-ktieb ta' Bonici stess, tat-tabib Bonici issa, it-trobija ta' tfal tal-1932 li semmejna ftit ilu. Fin-narrattiva ta'
Ta' Bonnici hemm il-fema li kollox iseħħ skont destin. Dan ir-realizmu psikoloġiku u spiritwali tiegħu it-tbatija tal-individwu hija l-eżempju ewlieni tan-niket uman kollu jgħid friġieri. U l-inġustizzja soċjali l-awturi l-inġustizzji soċjali l-awturi biddilhom f'turija tal-qawwa tax-xorti fuq il-bniedem privat, fuq il-bniedem individwali qed jgħid friġieri. Fil-waqt li sem ta' romanz jista' jagħtina l-impressjoni li hawnhekk għandna romanz politiku u romanz soċjali, aħna naqraw Hellsing nindunaw li dan huwa romanz li huwa ferm iżjed mixħud fuq il-psikoloġija individwali. Bħal Ġaċinta, kif konna qed ngħidu lejn il-bidu tat-taħdita. Għalkemm il-fenomeni soċjali huma importanti ħafna u naturalment jinfluenzaw jew jikkundizzjonaw il-psikoloġija jew psikoloġiji individwali, il-tendenza tar-romanz naħseb jiena hija li xxaqleb lejn il-psikoloġija. Għalkemm kif qed fil-bidunet il-romanz joffrina ħafna possibilitajiet li nirriflettu fuq dawk il-fenomeni soċjali, l-inġustizzi soċjali, politiċi. L-romanz jagħtihom inqas prominenza, imma li aħna bħala qarrejja ma nistgħux ma ninnotawhomx. U ma nistgħux ma nirriflettux fuqhom. Fl-istess ħin irridu ngħidu li dan mhux romanz li jisfida l-poter politiku, kulturali u soċjali. Mark Vella fil-fatt jiddiskrivi n-narrativa b'mod ġenerali ta' Bonnici bħala patoloġija marda, patoloġija tar-ruħ umana. Ħarsa lejn il-marda tar-ruħ umana biex ngħidlek. Għax titlaq mit-twejr soċjali sabiex tasal għall-analiżi ta' individwi imniktin u vittmi. Huwa ritratt verament effettiv tan-narrativa ta' Bonnici anki f'Hellsing. Il-narratur ta' Bonnici ma jidirx wis interessat li jattakka l-istrutturi politiċi, ekonomiċi u soċjali inġusti li minħabba fihom fil-fatt ir-raħli ta' ħal-rażul jitħabtu kemm jitħabtu għajla jistgħu jieħdu r-ruħ għaliex l-attenzjoni tiegħu hija mexħuta iktar fuq dak li qed jiseħħ fid-dinja ġewwiena tal-karattri. Veru, Felice joqtol jispara lil Luret imma kważi Bonnici huwa aktar interessat f'dak li se jiġri f'Felice fid-dinja ġewwiena ta' Felice u wara li jseħħ dak il-qtil dak l-omiċidju. Ġamri jrid imur jittallab mingħand il-gvern bil-għajnuna tal-figura ekklesjastika patriarkali ta' Dunxat biex jaqabbillu biċċa art moxa, ġifieri biċċa art li ma tantx hija tajba biex tinħadem, ma tantx hija tajba l-bidja. Ġifieri jrid jittallab biex jingħata xi ħaġa li lanqas mi partikolarment tajba għalih. Jiġifieri Bonnici, nirrepeti għalkemm din mhijiex tema ewleni, hija tema ċertament importanti, ma forsi mhux it-tema ewlenija tar-romanz, qed jitkellem dwar nuqqas ta' aċċess għall-infrastruttura u għall-edukazzjoni, għall-opportunitajiet, qed jitkellem dwar l-inġustizzja ekonomika kbira fid-dinja li qed jitkellem fuqha, f'dan ir-raħal. Ma tantx in-nies li l-iktar għandhom bżonn l-edukazzjoni huma l-inqas nies li għandhom aċċess, li għandhom il-possibilità li jkollhom dik l-edukazzjoni. Jekk irridu bħala qarja nistgħu nilmħuhom u nirriflettu fuqhom dawn l-istrutturi inġusti, hemm qegħdin fir-romanz. U għalkemm in-narratur jagħtihom inqas prominenza fil-diskussjoni tiegħu, fil-kummentarji tiegħu, huma importantissimi, jew almenu jtihom interpretazzjonijiet biex ngħidlek deterministi. Aħna nistgħu intuhom interpretazzjonijiet kif jixirqilhom ferm iżjed politiċi. Biex ngħidlek ferm iżjed militanti.
Għaliex Bonici u n-narratur tiegħu huma interessati primarjament fil-psikoloġija individwali u fil-moralità individwali. In-narratur jowdem mhux biss ngħidu aħna fuq il-fatt li l-retu kien ifittex in-nisa u n-nisa kienu jorxow jintilfu miegħu f'sarijiet ta' mħabba miġluna, imma anki skont il-kredu patriarkali dominanti li jitrasmetti il-romanz ukoll, dan ir-romanz ukoll, fuq il-fatt li n-nisa kienu donnom jinsewd milietom kollha. Għaliex ma nkunux ġusti jekk ma ngħidux illi dan huwa romanz li jitrasmetti ideoloġija patriarkali, li jitrasmetti ideat fissi dwar kif għandhom iġibu ruħhom l-irġiel, kif għandhom iġibu ruħhom in-nisa, li jitrasmetti preġudizzi kbar kontra l-espressjoni tas-sessu, sessualità f'ċerti aspetti. Is-sessualità hija dnub, is-sess huwa dnub. Jekk ma jsirx fil-kuntest tal-kultura konservattiva, riġida, puritana, illi tiddomina l-letteratura tagħna kollha ta' qabel l-indipendenza. Għalleħ narrativ ta' Bonici nistgħu niksbu l-akbar ġid għal komunità billi niffokaw fuq ir-riforma morali personali. Ċertament din mhix pożizzjoni militanti. Minflok permezz ta' riforma politika li tmiss is-sisien merrija ta' soċjetà kolonjali u kapitalista profondament inġusta. Meta ppreżentajt il-possibilitajiet li joffri dan ir-romanz, ma semmejtx l-interpretazzjoni postkoloniali ma hemm qiegħda fil-possibilitajiet li offrejt anke fil-bidu, ma semmejtix biss hemm qiegħda, ma il-Malta li qed nitkellmu fuqha hija wkoll Malta ikkolonizzata minn imperu li kienet jinqeda b'Malta għal bżonnijiet primarjament militari u strateġiċi tiegħu u li ftit li xejn kien jagħti każ qed ngħid tal-Imperu Ingliż tal-ħtiġijiet tal-Maltin u speċjalment tal-biċċa l-kbira tal-Maltin li kienu bla skola u kienu jgħixu fil-faqar. Huwa l-iktar romanz li għandu element politiku minn fost l-erba' romanzi ta' Bonici, imma naħseb diffiċli tgħid li dan huwa romanz primarjament politiku. Imma hemm osservazzjonijiet politiċi, waħda mill-iktar kumment interessanti fejn tidħol politika huwa dan. In-narratur jgħaddim kumment minnhom negattiv fuq il-politika in ġenerali meta jgħid li l-edoba politiċi ta' Loreto kien moħħhom biex jaqalgħu il-ħama kollu li jsibu dwaru. Il-kliem eżatt huwa dan, l-intietef kollha ta' ħajtu. Qishom nemes jgħidilna n-narratur għaċan id-demm u mxenna minn fatra kotrana. Li jrid akkosta kollox iross u jaħfen u jaqret id-debħa mixtieqa. Allura fil-waqt li r-romanz juri li m'għandux grazzja ma' l-attitudni ta' Loreto u jikkundannah lil Loreto minħabba il-promiskwità sessuali tiegħu, minħabba l-ingratitudni tiegħu lejn il-familja u lejn ir-raħal, minħabba l-arja, l-snobbiżmu li jrabbi, eccetera, eccetera. Fl-istess ħin, in-narratur joħodha kontra l-edewwa politiċi ta' Loreto li jisu rappreżenta. Loreto jidħol fil-partit il-qadima xejn jaqbillu, mhux għax għandu bil-fors l-ideoloġija tal-partit il-qadim kif jissaħ fir-romanz. Dan qed jirreferi għall-Partit Nazzjonalista ta' żmien Bonici. Imma fl-istess ħin, għalkemm jidher li m'għandu ebda grazzja mal-partit il-qadim, in-narratur, fl-istess ħin jikkondanna lil dawk illi jridu jkissru lil Loreto mhux minħabba l-idejat politiċi tiegħu, mhux minħabba dak li jgħid jew dak li jagħmel, imma minħabba affarijiet li m'għandhomx bil-fors x'jaqsmu direttament mal-ħajja politika, ma forsi mal-ħajja personali tiegħu, privata tiegħu, li jridu jikkisruh akkosta kollox, anki bid-dnewwa, mhux bis-sewwa jew bid-dnewwa.
Forsi anke bid-dnewwa biss iridu jkissruh, bil-ħażen iridu jkissruh. U forsi din tista' tagħtina ħiel ta' għaliex Bonnici ma baqax daqshekk impenjat fil-politika. Jien naħseb li qabad triq oħra, qabad it-triq tal-mediċina, qabad it-triq tal-professjoni tiegħu, qabad it-triq tal-pubblikazzjoni, tal-letteratura, anki tal-istampar, tal-tixrid, tal-edukazzjoni dwar is-saħħa għall-poplu. Imma jista' jkun ukoll illi Bonnici inqata' mill-politika partiġjana tal-partiti għaliex fiha ra kultura ta' ħmieġ u opportunizmu u forsi dan kien li naffar ukoll jew primarjament lil Bonnici, forsi għalhekk ma baqax il-politiku żagħżugħ involut fil-Partit tal-Ħaddiema li kien fil-bidu ta' snin 30. Forsi id-dinja tal-politika wara l-involvu ruħu fiha bħala żagħżugħ naffritu, beditu minna stess. U hawnhekk narġa' naqbad id-diskors dwar il-kapriċċi tan-natura, l-qawwa u l-kapriċċi tan-natura, dik kienet biss osservazzjoni waħda dwar l-element politiku li jeżisti fir-romanz, li huwa importanti fir-romanz u li jistgħu jsiru studji speċifikament fuq il-politika f'dan ir-romanz. L-argument tiegħi huwa li dan ma jfissirx jista' sejjaħlu romanz politiku. Naħseb li huwa aktar romanz psikoloġiku jew romanz dwar il-moralità, imma speċjalment il-moralità individwali, imma element politiku hemm u huwa importanti fir-romanz. U hawnhekk nirreferi għal storja li kombinazzjoni għandha l-isem ta' wieħed mill-karatteri li hemm fir-romanz ma m'għandux x'jaqsam ma' din l-istorja, hemm novella ta' Bonnici li isimha Paċikku illi fiha f'din il-novella Bonnici jgħid il-bniedem li dinja taqbida ta' kuljum tal-bidwi, jiġifieri kontra l-kapriċċi tan-natura, kontra l-qawwa tan-natura, in-natura li ma tantx kienet ħanina miegħu, li għamlitu inqas minn ħaddieħor. Hawnhekk mhux qed nitkellem dwar ħelsien, ma qed nitkellem dwar novella oħra biex taraw kemm it-temi dawn it-temi li jidhru f'Ħelsien jidhru wkoll f'xogħlijiet oħrajn iktar bikrija ta' Bonnici fin-novelli pereżempju. Araw xi jgħid fuq Ġamri. Ġamri kien qorob l-40 sena, kien ġej minn ġebbieda ta' bdiewa, missieru, missieru l-qatal kbira minn niesu kienu kollha jaqilgħu xieklu mir-raba'. U kien wieħed minn dawk l-eluf ta' qalbiena bla isem li għandhom mnejn bla ma jqisu l-kobor ta' ħidmithom jeħduha mal-qawwa tan-natura biex jaħkmuha taħthom u jġielu l-art troddilhom il-għajxien għalihom u għal-ġenshom. Wieħed minn dawk il-qalbiena li ftaqt jaqbla tmiem f'kull siegħa u f'kull jum ta' ħajjithom bla mistrieħ u bla qiegħda, irridu jżommu ruħhom dejjem imħejjija biex jaqalgħu il-logħob tal-irjieħ biex jilqgħu il-logħob tal-irjieħ u tax-xita. Jarħulha mill-ġdid tat-taqbida ta' kuljum li minnha jridu jaqilgħu l-għajxien. Hawnhekk qegħdin fil-bidu tar-romanz, l-ewwel parti tar-romanz li fiha in-narratur qed jistabbilixxi l-pożizzjoni tiegħu, qed jistabbilixxi l-ammirazzjoni kbira li għandu lejn Ġamri, dan il-bniedem li jibqa' jistinka minkejja li kollox kontrih, minkejja li d-destin, minkejja li n-natura kontrih. U dan jidher sew fil-mod kif inhi miktuba dik is-silta, fl-insistenza tiegħu, pereżempju, fuq il-vers, fuq il-frażi li ssir anafora, wieħed minn dawk il-qalbiena li jinsisti fuqha. Ġieli jitkellem fuq Ġamri bħala bniedem qalbini koraġġuż, qed jitkellem fuq Ġamri wkoll bħala rappreżentant ta' faxxa, għasta jġemma faxxa ta' nies, ta' komunità sħiħa ta' bdiewa
li qegħdin fl-istess għada ta' ġamri. Minkejja naturalment fir-romanz hemm mbagħad kummenti soċjali dwar ir-relazzjonijiet bejn il-bdiewa, l-mod kif il-bdiewa jaħdmu kontra xulxin, ma jgħinux il-xulxin u l-bqija. Imma hawnhekk qed jagħmel osservazzjoni iktar ġenerali speċi dwar id-destin ta' dawk li għandhom l-inqas drittijiet u l-inqas privileġġi u l-inqas kapital fis-soċjetà. U għaw, ninsisti fuq dak li ninsisti fuq ir-romanz li f'din is-sitwazzjoni li fiha titkun b'saħħtek biex tiġġieled kontinwament kontra il-qilla tan-natura xi ħadd bħal Feliċ ma jistax ma jistax ikampa, huwa dajjef wisq. U dan ifakkarulna il-ħin kollu r-romanz. Forsi għalhekk ma jkundannax fl-aħħar wara li joqtol lil Loreto, għaliex la darba il-ħajja kienet inġusta ma' Feliċ, mela allura ma nistgħux intuħ tort illi joqtol lil Loreto. U l-ħajja kienet ġeneruża ħafna ma' Loreto. Kienet ida miftuħa ma' Loreto. Loreto kellu kollox. U id-dnub il-kbir ta' Loreto huwa li kellu kollox, li kellu privileġġi kollha u dawn abbuża minnhom u żomm ħażin waqt li Feliċ ma kellu xejn. U allura din hija dik li kien hemm insejjaħ ġustizzja skużawni poetika ta' romanzi li Mark Vella jgħidha. Imma jitkellem ukoll fuq din il-linja f'diskors li għamel fl-2019 Joseph Vella. U jitkellem fuq kif il-kus tal-Lena ta' Loreto kien għoddu mtela sa' xfar, in-narratur ta' Helsin jiddikjara li x-xorti tal-bnedmin hija ħalja araw kemm ċara din. Ix-xorti tal-bnedmin qed jgħidilna il-narratur hija ħalja u nieqsa minn kull qies ta' ħaqq. Il-ħajja mhix ġusta. Id-destin mhux ġust. Fin-natura u fil-ħajja m'hemmx ġustizzja. Mhux veru li kulħadd jieħu li ħaqqu. Fil-fatt kien Mario Cassar li semma ġustizzja poetika. Il-pożizzjoni tan-narratur eterodieġetiku fuq il-ħtija għaldaqstant hija ambigwa għax ma tistax tiskaġuna li xi ħadd illi bażla konxja, mhux fis-saħna tal-mument, bażla konxja u bi pjan maħsub fuq tul ta' ħin imur u joqtol bniedem ieħor. Dan mhux tagħtu sfiċċa, dan mhux fis-saħna tal-mument, dan jippjana kif se joqtlu u jmur joqtlu b'mod ħanajdu hekk kbiret. Interessanti wkoll fil-kuntest ta' din il-kwistjoni tal-ambigwità tan-narratur eterodieġetiku fuq il-ħtija. Interessanti nħarsu lejn l-aħħar kapitlu. Innu ta' ftit jiġri fl-aħħar jinqratilkom l-aħħar sentenza li tifoka fuq il-ġenituri ta' Feliċ. Fl-aħħar kapitlu il-maqtul Loreto u l-familja tiegħu ftit jew wisq josfru jgħibu mir-rakkont. U n-narratur jiddedika l-aħħar paragrafi tar-romanz lil Feliċ u kif rajna anke lill-ġenituri tiegħu. Issa jisu mingħajr ma trid tgħid dik ġustizzja hi. Il-maqtul jindefena l-kollox biex ngħid hekk. Il-vittma jindefena l-kollox mir-romanz. U r-romanz fil-fatt jispiċċa kważi bil-ċelebrazzjoni, nistgħu ngħidilha ironika, ma mhux ironika fis-sens ta' daddaħ, l-ironija tal-ħajja rrid ngħid. Il-ċelebrazzjoni ironika assurda ta' Feliċ merfuq fuq l-idejn dan il-qattil. Dan il-bniedem li kiesa hu biret qatel il-ħaddieħor għax kien jgħira għalih effettivament. U rajt nistgħu ngħidu li kienet jiddefendi l-onor ta' Rosina
mod kif ħares lejn l-affarijiet feliċ, imma hemm element qawwi ta' era wkoll fil-limiti ta' romanz realista li ma jinqatax għal kollox mill-għażliet u l-preġudizzji ta' romantiċiżmu Malti f'dawn l-aspetti li nsemmi hawnhekk, il-purizmu lingwistiku, lingwa letterarja stilizzata, l-puritanizmu kattoliku, l-kundanna ta' superfiċjalità u l-immoralità tal-belt, l-istereotipizzazzjoni maskilista tan-nisa. F'dal kuntest illi ma nistgħux ma nirrikonoxxuhx, Bonici jipprova jesplora l-individwalitajiet tal-karattri ewlenin tiegħu u jagħtihom ċertu spazju biex jitkellmu huma minflok jitkellem in-narratur permezz tagħhom. Minħabba l-kwistjonijiet morali li għal ir-romanz ta' Bonici, speċjalment lejn l-aħħar, in-narratur eterodieġetiku għandu ħafna fejn jiffilosofizza u jippontifika dwar l-ħtija ta' feliċi ta' karattri oħrajn. Imma importanti ħafna nirrealizzaw li n-narratur eterodieġetiku ta' Helsing dawn ma jagħmlux. Ir-romanz seta' qabad jiffilosofizza dwar l-ħtija tiegħu u n-nuqqas ta' ħtija tiegħu u l-ħtija tal-oħrajn, ta' Paċikku, ta' Ġamri, ta' Rosina. Ma dawn ma jagħmlux. In-narratur jinstema' ftit biex ngħid hekk. Nisimgħu iktar it-tewdin ta' dawn il-karattri li qed insemmu. U għaldaqstant, hawnhekk naraw li timrażna tan-narratur. L-ekonomija, id-disciplina biex ngħid hekk tan-narratur li jħallililna ninterpretaw. F'dan is-sens, din hija waħda mill-iktar affarijiet li sorprenduni f'dan ir-romanz. Naturalment, taħsar il-narratur tiegħu jiffilosofizza ħafna u jirrifletti ħafna. Anki għax qed ħares lejn id-dinja mill-perspettiva ta' Leli li huwa ferm iżjed sofistikat fil-ħsieb tiegħu u fil-preparazzjoni intellettwali tiegħu minn Feliċ. Imma il-narratur seta' jinfexx jiffilosofizza u jirrifletti u jiġġudika u jikkundanna u jippontifika u jippritka, ma da ma jagħmlux. In-narraturi daħħalna fil-kuxjenza ta' Ġamri, Rosina u Paċikku waqt li qed jgħodnu li t-tort taqti li wettaq Feliċ huwa tagħhom, iżda ma joħloqx it-teżi indipendenti tiegħu fil-fema tiegħi. Dan jiftaħ it-tmiem tar-romanz beraħ u jħallih kif tajt Marija Simjana mingħajr eluq. Dak il-kumment tal-aħħar dwar kif inħarsu lejn il-ħtija mill-inqas minn 4 perspettivi differenti, l-4 karatteri semmejt, jurina kemm għandna fokalizzaturi differenti. Il-narratur qed jirrakkonta mill-perspettivi ta' karatteri differenti. Imma tiġi xi ħaġa interessanti ħafna wkoll kien minnhom. F'waqt wieħed xkejken, Ġamri minn fokalizzatur siket tan-narratur eterodieġetiku jindirizza fi ħsibietu mingħajr virgoletti lill-ibnu Feliċ. Mela, s'issa dejjem għedna li n-narratur eterodieġetiku huwa ovvjament mhux wieħed mill-karattri. Imma ħin minnu in-narratur eterodieġetiku u l-vuċi fl-ewwel persuna qed tindaħal fl-istorja biex ngħidlek. Qed tirrakkonta l-istorja hi ta' Ġamri jintaġnu flimkien. Isiru ħaġa waħda. Moment wieħed xkejken, araw x'jiġri. F'nifs wieħed Ġamri jsir bħalli kieku in-narratur jew narratur omodieġetiku tar-romanz. Isimgħu. Min qatt kellu jgħidlu, hawnhekk għandek in-narratur li qed jitkellem mill-perspettiva ta' Ġamri sewwa. Min qatt kellu jgħidlu li jibnu id-demm ta' demmu sa jasal biex jitabba ġieħu u jtemm ħajtu fil-ħajb.
imsejken feliċ. Kemm ħarxa l-aħħar biċċa tal-medda ta' ħajtek u kemm imraru rusa kien imħejji għalik. Dan huwa ġamri kif nara jiena li qed tikkellem lil feliċ. Imma mingħajr virgoletti doppji. Dan mhux diskors dirett, dan huwa il-karattru li qed isir għal sentenza waħda in-narratur. In-narratur omodiegetiku. Mbagħad jerġa' jaqleb. Imma feliċ ma kienx ħati. Il-ħati kien ġamri. Men għandek il-narratur eterodiegetiku li jsir il-narratur omodiegetiku ġamri u mbagħad jerġa' jsir il-narratur eterodiegetiku li mhux wieħed mill-karattri. Hawnhekk il-narratur eterodiegetiku jċedi għal ftit il-ħakma u l-awtorità tiegħu fuq ir-rakkont. Fuq ieħor dan huwa t-tieni każ interessantissimu li f'termini tat-trasformazzjoni momentanja jew temporanja ta' dan in-narratur eterodiegetiku, fuq ieħor in-narratur jindirizza mingħajr virgoletti lil Rosina b'mod retoriku. Jgħidilha Aziza Rosina. Donnu qed ikellimha feliċ innifsu. L-istess ħaġa li rajna b'ġamri missa f'dal każ feliċ. Mela bħal kapwana romanzi il-Bonnici qed jirrakkonta permezz ta' narratur li jinqeda b'għadd ta' fokalizzaturi. U dan jagħtih il-possibilità li jagħmel dak li jissuġġerixxi kapwana it-teoriku letterarju, it-teorista letterarju. Jiġifieri li jħalli il-karattri jsawru l-ġrajja tagħhom u l-interpretazzjoni ta' dik il-ġrajja. Ngħidu għandna n-narratur jagħmel l-għażla strateġika ħin minnhom li jseħħ lill-prosekutur ir-raġel li jibes l-iswed. Imma di jagħmilha 16-il darba f'dak il-kapitlu tal-aħħar. 16-il darba. Għaliex jagħmel hekk? Għaliex in-narratur eterodiegetiku li mhuwiex wieħed mill-karattri ma jirreferix għalih bħala il-prosekutur kif teknikament għandu jsejjaħlu, kif suppost għandu jsejjaħlu. Mela ma jużax il-kelma prosekutur għax feliċ ma jafix dik il-kelma, għax dik biex fid-dinja ta' feliċ, id-dinja tal-qorti, tal-qrati tal-ġustizzja, feliċ ma jafix. Mela jekk qed jirrakkonta f'dak il-mument mill-perspettiva ta' feliċ, mhux bil-vuċi ta' feliċ, mill-perspettiva ta' feliċ. Feliċ huwa l-fokalizzatura hawnhekk. Mela jrid biex ngħidlek ħares lejn ix-xena fil-qorti u lejn dan il-bniedem li jibes l-iswed bħala bniedem li jibes l-iswed. Li huwa l-avukat prosekutur ma mhux se jsejħlu hekk għax il-kelma prosekutur ma jafix. Fil-fatt, hawnhekk ma ngħidix ma ngħidha fl-istudju, jidher moment wieħed meta il-kelma prosekutur tintuża u ċertament mhux mill-perspettiva ta' feliċ, mhux feliċ se juża dak it-terminu, ma se jintuża fil-kuntest ta' perspettiva oħra. Iżda bħalma jiġri fil-każ ta' Ġerminal hemm ukoll waqtiet meta n-narratur jintervjeni b'mod dirett, ngħidu aħna meta jippreżenta lil-ġamri bħala parti minn kategorija anonima ta' bnedmin, kemm fir-romanz u kemm fil-ħajja reali. U din hija s-silta li ħarisna liha qabel ukoll meta konna qed nitkellmu fuq il-mod kif il-narratur jippreżenta lill-bdiewa jew lill-bdiewa bħal ġamri, ħanurilkom bil-mod u fl-istess jien nibqa' dejjem notaw din l-insistenza li semmejt qabel issa nagħti aktar prominenza fuq din il-qisa anafora wieħed mill-qalbiena, araw wieħed minn dawk il-qalbiena, tintuża jisu 3 darbiet hemmhekk u hemm ukoll insistenza arġgħu warawhom araw biżżejjed u biżżejjed. Din l-anafora, tisgħux, l-anafora hija meta inti taqbad kelma jew frażi
u tirrepetija fil-bidu ta' sensiela ta' frażijiet jew sensiela ta' sentenzi jew sensiela saħansitra ta' paragrafi jew linji ta' poeżija, versi ta' poeżija jew strofi. Okay. Mela rawa, biżejjed ħalba xita, biżejjed ftit sigħat, biżejjed id-duda tinxteret aktar aġġelija jew il-mart jidħol aktar il-ġewwa fil-każ tar-raba. Dik il-biżejjed hemmhekk fuq il-wieħed minn dawk il-qalbien tkellimna, fuq il-biżejjed hawnhekk li rrid ngħid huwa li din l-anafora, din l-insistenza fuq biżejjed turi kemm il-ħajja lejxien ta' kuljum, id-dħul finanzjarju, l-ikel, il-kisba tal-ikel, tal-bdiewa hija mdendla. Hija mdendla b'xara u dik ix-xara faċilment tinqata'. Biżejjed ikollok dudu li jaqridlek il-ċuħ ta' raba tiegħek. Biżejjed ikollok ħalba xita li ma tiġix fi żmienha u tkisser kollox. Biżejjed ikollok riħ qawwi li jkissirlek il-prodott tiegħek. Daqshekk hija prekarja il-ħajja tal-bdiewa u din jitrasmettiha n-narratur eterodieġetiku permezz ta' din l-anafora u allura inħossu il-preżenza, il-vuċi, il-preżenza tal-narratur eterodieġetiku permezz ta' din ir-retorika, ta' din it-teknika retorika tiegħu tal-anafora. Dan fil-fatt huwa l-ewwel intervent twil tan-narratur eterodieġetiku ta' Helsing, għax hawnhekk ċertament ma nistgħux ngħidu li qed jagħmel l-osservazzjonijiet pereżempju mill-perspettiva trixxat mill-karattri tiegħu, mhuwiex. U meta naraw dik ir-retorika, dik il-biżejjed jew dik il-frażi wieħed mill-Qalbenin, wieħed minn dawk il-Qalbenin, niftakru li hemm xi ħadd li qed jinqeda bir-retorika, li hemm xi ħadd li qed jirrakkonta, li hemm xi ħadd li qed jiddireġina fil-qari tagħna. Din hija stqarrija espliċita meta jgħid wieħed minn dawk il-qalbiena. Stqarrija espliċita ta' simpatija lejn ġamri u l-bdiewa l-oħrajn li huma karattri anonimi, li huma bnedmin anonimi li ma jfissru xejn għal min għandu l-poter fis-soċjetà, bdiewa f'din is-soċjetà li jitkellem qed jitkellem fuq Bonnici u l-narratur tiegħu huma ħadd qas għandhom isem. Allura ġamri bl-isem tiegħu u wliedu jirrappreżentaw lil din il-komunità bla isem, lil daw in-nies bla isem, lil daw il-membri anonimi tas-soċjetà. Mamo jattakkom li dawk il-kittieba li jinqdew bil-bdiewa biex jirrakkuntaw l-istorja tagħhom imma mingħajr rispett lejn dawk il-bdiewa bl-istil inimitabbli tiegħu Mamo jgħid fuq li tingħana vnut fl-Amerika, dawk il-kittieba jgħid li ħsiebhom biex jimxu wara l-bidwi li jiżra fart mhix maħduma. Ġifieri qed jitkellem fuq dawk il-kittieba li m'għandhomx rispett lejn il-bdiewa li qed jitkellmu fuqhom. ċertament li Bonnici li qatt ma jsemmi lil Ġwan Mamo importanti ngħidu, u jidhirli li Mamo qatt ma jsemmi lil Bonnici, ma jagħmilx hekk. ċertament li Bonnici mhux qed jimxi wara l-bidwi u qed jitkellem fuqu, imma jgħid jirrakkonta mill-perspettiva ta' dak il-bidwi milwi jew ta' dak il-bidwi li qed ibagħti biex iġorr il-ħamrija lejn l-art moxa li jingħatatlu. Mark Vella jiddeskrivi lil Bonnici bħala pittur malinkoniku, taraħħala miżerabbli u karattri marradija quddiem il-bruda u l-ipokrisija tal-bqija tas-soċjetà. Awtur li jisħaq fuq is-supremazija tal-emozzjonijiet u jislet riflessjoni dwar ir-ruħ umana mtaħta minn ambjenti iktar b'saħħithom isħaħ minnha. Ir-relazzjoni bejn il-kuxjenza ta' karattru u l-osservazzjoni eterodieġetika tan-narratur issir aktar komplessa meta n-narrazzjoni tgħaddi minn leħen għal ieħor mingħajr skossi. Mhux biss f'paragrafu wieħed iżda saħansitra f'sentenza waħda
L-effett li jinħolo huwa dak ta' narrazzjoni komprensiva li tinkludi kollox. Jew tatina l-impressjoni li tinkludi kollox, li għandha ħakma fuq l-interpretazzjonijiet kollha. U għaw se nersaq lejn paragrafu twil, mifrux fuq żewġ faċċati fil-fatt, impressjonanti li fih Bonnici, il-narratur tiegħu li fih il-narratur ta' Bonnici jippreżenta l-karattru interessantissimu ta' Madlena. Madlena tfakkarni ħafna fis-Sarozan dik il-karattru straordinarju ta' Franz Samut fil-romanz straordinarju tiegħu tal-1975 Samuraj. Edin il-bot minn Sarozan b'Madlena, imma diġà mħiel naħseb jien ta' dik il-rappreżentazzjoni psikanalitika ta' Sarozan li se naraw fix-xogħol straordinarju ta' Franz Samut. Madlena karattru interessanti ħafna li jistħoqlu ħafna attenzjoni kemm il-perspettiva feminista u kemm il-perspettiva psikanalitika. Ebda narrattiva ma tista' tkopri kull angolu minn din. Imma din l-impressjoni li nħoss li tagħti din l-istrateġija tan-narrazzjoni f'Helsien hemm qiegħda għaliex peress li qed jirrakkonta mill-perspettiva ta' karattri differenti u peress li jagħtina l-perspettiva tal-karattru, mbagħad jagħtina perspettiva fl-istess nifs fuq il-karattru, hemmhekk għandek l-impressjoni li n-narratur verament qed jipprova jkopri kollox biex ngħidlek. Is-sem ta' Madlena f'dan ir-romanz għalkemm hija karattru sekondarju, is-sem tagħha ma tistax tqisu bħala sekondarju jew biex ngħidlek parentesi fir-romanz. Mhux sekondarju daqs kemm jidher ħanajdu hekk. Id-dikjarazzjoni taħtija ta' Paċikku bħala l-qattil ta' Loreto hija wkoll dikjarazzjoni ta' mħabba lil Madlena. Mela daw qablu li mhux se jsiru għarajjes Paċikku u Madlena, donnom għalkemm għal raġunijiet differenti, donnom it-tnejn kontra qalbhom, anki Madlena kontra qalba, għax għandha grazzja ma' Paċikku u Paċikku jiddikjara li għandu grazzja ma' Madlena. U allura meta Paċikku jieħu l-ħtija, jiddikjara l-ħtija hija tiegħu li hu qatel lil Loreto u mhux Feliċ. Donna dik id-dikjarazzjoni taħtija hija l-aħħar jew l-ikbar qatt ta' mħabba li jista' iwettaq lil Madlena billi jipproteġi lil ħuha, lit-tifel ta' ħuha, skużawni, lin-naputi tagħha. Għax Madlena hija oħt ġamri missier Feliċ. Allora jekk Paċikku jiddefendi, jipproteġi, isalva l-ħajja ta' Feliċ, ikkun qed juri l-imħabba tiegħu lejn situ biex ngħidu hekk. Okay, dawn affarijiet li għedtilkom. Araw ftit mela issa il-bidu tat-tielet kapitlu dal-paragrafu li irreferejt għalih. Huwa paragrafu interessanti ħafna li qed nurijulkom hawn bil-mod, imma li se nippreżenta li se nifoka fuq parti żgħira minnu. I fit-tieba tagħha mela bidu tat-tielet kapitlu, paragrafu wieħed twil, mifrux fuq żewġ faċċati, preżentazzjoni ta' Madlena permezz tan-narratur eterodiegetiku li qed jgħidilna di hawnhekk. I fit-tieba tagħha u f'dik id-daqsxejn frua li tibqa' dejjem miżura ġew qalb il-bniedem kienet tħossha bħalma kienu jarawha l-oħrajn, bħala bniedma li ċaħdet suretta ta' mara biex tagħti ruħha lill-Alla u tagħmel ġid lill-għajra bħala bniedma bla ġibda u bla ħajra. Mela in-narratur f'din is-sentenza twila komplessa mhux għax fiha ħafna biċċiet imma komplessa f'dak li qed tgħid. Jippreżentana lil wieħed mill-aspetti jew wħud mill-aspetti tagħha. I fit-tieba tagħha u f'dik daqsxejn frua li tibqa' dejjem miżruha ġo qalb il-bniedem.
Mela, it-tieba tagħha, dan huwa kumment dwar Madlena ta' narratur eterodieġetiku. Eżatt wara, kumment dwar karatteristika tal-bnedmin kollha. Il-bnedmin kollha, anki persuna bħal Madlena li hija persuna tant puritana, anki hi għandha l-frua tagħha, għandha il-kapriċċi egoċentriċi tagħha, anki hi għandha idea biex ngħidlek ftit għolja tagħha nfisha f'ċerti aspetti. Kienet tħossha bħalma kienu jarawha l-oħrajn. Issa għandna l-perspettiva tagħha li taqbel ma' il-perspettiva li għandhom qed jgħidilna n-narratur l-oħrajn fuqha. Jew l-oħrajn tagħha. Bħalma l-bniedma li ċaħdet Surita Tamara biex tagħti ruħha lill-Alla. Għaliex l-oħrajn hekk jarawha, jgħidu ara Madlena dik mara ma mhix mara li tagħti prominenza lil ġisimha jew lis-sesswalità tagħha għax ingħatat lill-Alla. Taħt lilha nfisha lill-Alla. Sentenza ta' wara. Għandha mnejn bla ma kienet taf u bla ma kienet trid, kienet taħseb li derita setet anqal xi raġel u ġelu jidneb b'xi xewqat jew ħsibijiet ħżiena. Mela hekk taħseb Madlena u f'qalba kienet tgħid li aħjar il-mewt minn ħtija bħal din. Dik hija l-perspettiva ta' Madlena. Imma araw kif jgħidilna, hi kienet taħseb hekk. Fil-fatt l-irġiel mbagħad jispjegana, l-irġiel mhux hekk kienu jaħsbu fuqha, meta Madlena kienet qed iddur f'osthom jew f'nofshom, ma kienx qed tqanqal dawk il-xewqat sesswali, x-xenqiet sesswali li hi ħasbet li seta tqanqal għax kienet mara. Għax l-irġiel kienu ma kienux jaħarsu lejha bħala oġġett sesswali minħabba id-dera fiżika tiegħu tagħha u minħabba l-attitudni tagħha lejn is-sesswalità, imma kienu jħarsu lejn nisa oħrajn u nisa oħrajn bħal Gerita jew Gerit oħt Zappet kienu jqanqlu fl-irġiel li kienu jħarsu lejha xenqiet sesswali. Jiġifieri għandna kontinwament din l-alternanza bej il-mod kif Madlena qed tħares lejha nfisha, il-mod kif ħadd ieħor qed iħares lejn Madlena u lejn sesswalità tagħha, il-biżgħat tagħha, ix-xenqat tal-irġieliet iħarsu lejha. Huwa xogħol interessanti ħafna dan li qed jagħmel in-narratur eterodieġetiku. In-narratur saħansitra jgħidilna x'kienet taħseb għandu mnejn bla ma kienet taf u bla ma kienet trid. Jgħidilna x'kienet qed taħseb bla ma kienet taf hi stess li qed taħsbu u bla ma riedet taħsbu. Ħafna interessanti dawn il-possibilitajiet. Din l-għandu mnejn toffri dik il-lakuna li konna nitkellmu fuq qabel. Ġifieri dawk il-lakuni illi awtomatikament il-narrattiva it-tajba dejjem toffrilna. Dawk l-ispazji, dak il-vojt illi nimlow aħna bħala arrejja għax ma jistgħux jimtlow minn narrazzjoni jew in-narrazzjoni ma tridx timlihom biex ngħidu hekk. Issa din ix-xena kieku ried in-narratur seta' ipinġiha jew jagħtina mill-perspettiva ta' xatt mill-irġiel. Kieku dan ir-romanz kien ġaċinta, probabbilment hekk kien jagħmel Luigi Capuana jew in-narratur tiegħu. Kien jagħtina mill-perspettiva ta' xatt mill-karattri. Fil-fatt, waħda mill-iktar osservazzjonijiet psikoloġiċi u psikanalitiċi
psikanalitiċi interessanti enidu psikoloġiċi interessanti ta' romanz fuq Ġaċinta jisiru minn wieħed mill-karattri minn tabib fil-fatt. Fil-każ ta' romanz Ġaċinta. Imma hekk għandek il-riflessjonija minnaħa tan-narratur eterodieġetiku li dieħlu ħereġ minn ġol kuxjenza ta' Madlena. Gerard Ginet jitkellem fuq il-karattru inevitabbilment personali ta' kull diskors, anki ta' diskors impersonali tan-narratur jew tan-narrazzjoni eterodieġetika. U dan naraħ fost l-oħrajn meta n-narrazzjoni eterodieġetika tinqeda bil-pronom aħna. Ma tagħmilix ħafna imma tagħmilha wkoll. Dan huwa eżempju. Kapitlu 10, narratur eterodieġetiku jindirezzana biex jgħidilna li qed jgħaddilna informazzjoni li qisha bħala konfidenzjali. Dan ma jiġrix il-sikwit fir-romanz, imma dan huwa mument importanti meta jiġri. Ngħiduha bejnietna qed jgħidilna n-narratur eterodieġetiku f'kapitlu 10. Ngħiduha bejnietna għax din kienet ħaġa li qatt ma kif dama ħadd. U mbagħad ikompli id-diskors. Qed ifess f'sinna widnejna bħalli kieku dan il-leħen tan-narrazzjoni, għax aħna kompliċi miegħu f'dan is-sindikar intimu tal-karattri u tal-episodji. Imma iktar ma n-narratur jiġbidna leħ biex jiġelna nittawlu lejn il-karattri tiegħu minn ġewwa, iktar ifakkarna li hemm distanza bejnna u bejn dawk il-karattri. U li hemm ifakkarna li hemm wara l-kwinti qed jiddiriġi ir-rakkont tal-azzjoni, qed jiddiriġi n-narrazzjoni. Fl-istess ħin nafu wkoll li d-diskors tan-narrazzjoni mhuwiex monovokali, ġifieri lanqas dik il-vuċi narrattiva mi monovokali, mi vuċi waħda. Mikhail Bakhtin juri li l-romanz dejjem jinqeda b'diskorsi differenti. Anki id-diskors ta' karattru wieħed jew f'dal-każ ta' narratur wieħed. Anki fih dan ġifieri il-vuċi waħdanija identifikabbli tan-narrazzjoni. Il-fokalizzaturi differenti li tinqeda bihom in-narrazzjoni u l-ġeneri letterarji li tieħu minnhom u tipparteċipa fihom joffru uħud minn dawn il-ħafna diskorsi li jirreferi għalihom Mikhail Bakhtin. In-narratur m'għandux kontroll sħiħ fuq il-lingwa u l-lingwaġġi li qed juża bħalma rajna fil-każ tal-qawl, għax mhumiex tiegħu biss. Lanqas ma jista' jikkontrolla il-lingwa mhix tan-narratur, il-lingwa tal-Knisja, il-lingwa tal-liġi, il-lingwa tal-politiċi, mhix il-lingwa tan-narratur, qed jinqeda biha. Mela dawn huma kollha lingwaġġi, dawn huma kollha diskorsi li qed jinqeda bihom in-narratur. Lanqas ma jista' jikkontrolla l-metafori ġodda li juża għax in-natura stess tal-metafora ġdida hija minn nafisha kif nafu indeterminata. Għalhekk il-metafora hija importanti għax mhijiex kontrollabbli. In-narratur la jista' jikkontrolla d-dinamika komplessa tar-relazzjoni bejn in-narratur u l-karattri u lanqas ma jista' jikkontrolla d-diskorsi tar-romantiċiżmu tar-realiżmu Malti li jħaddem. Il-konklużjoni tiegħi. Għal-bidu Gerard Ginet fil-kilbit tiegħu meta jkun qed jikteb dwar in-narraturi fix-xogħol tiegħu Le Discours du Récit li ġie tradott effettivament bħala xogħol li ġie pubblikat irid ngħid fil-ktieb Narrative Discourse u mbagħad Narrative Discourse Revisited, iqisha bħala totali. L-assenza tan-narratur eterodieġetiku hija totali. Għal-bidu. Għax kif jgħidilna Ginet,
il-narratur f'rakkonti bħal l-Iliadi jew ta' Omeru jew l-edukazzjon sentimental ta' Flaubert mhuwiex wieħed mill-karattri. U allura l-assenza tiegħu mid-dinja li joħloq hija totali. Min-naħa l-oħra, il-preżenza tan-natura u mod-dieġetiku għal-bidu fix-xogħol tiegħu dwar in-narrattiva, Ġenet jisa bħala preżenza fi gradi differenti. Ġifieri tista' tkun wieħed mill-karattri li qed jirrakkonta l-istorja, imma l-istorja mhix tiegħek pereżempju. Għax hemm differenza bejn narratur protagonist u narratur li mhuwiex protagonist. Absence jgħid Ġenet fit-traduzzjoni tax-xogħol tiegħu mill-Franċiż, absence is absolute but presence has degrees, jgħid fi-ktieb tiegħu narrative discourse. Imma dak tard jirrikonoxxi li anke l-assenza fil-każ tan-narrazzjoni eterodieġetika għandha l-gradi tagħha. Diffiċli nħarsu lejn narratur eterodieġetiku bħala assenti għal kollox mill-istorja kif insistejt matul din it-taħdita kollha. Idu anke f'Helsin għandha funzjoni determinanti wisq u ma jaħbijiex dik li. Bonnici, it-tentazzjoni li tinterpreta għandna dik li tinterpreta għandna l-karattri u ġrajiet u tiffilosofizza l-vuċi narrattiva, skużawni ħanerġa' ngħidha. F'Bonnici, it-tentazzjoni li tinterpreta għandna l-karattri u l-ġrajiet u tiffilosofizza il-vuċi narrattiva ma telebiex, il-vuċi narrattiva la teleb dik it-tentazzjoni li tintervjeni fl-interpretazzjoni tal-ġrajiet u l-karattri. U lanqas tista' teleb għax bil-fors ħatkun qed tindaħal biex ngħidlek qed tintervjeni fir-romanz. Bil-fors ir-rakkont tagħha qatt ma jista' jkun għal kollox oġġettiv għax l-oġġettività tan-narrazzjoni eterodieġetika hija kif rajna soġġettività moħbija. Barra minn hekk mhux possibbli tnaqqi għal kollox il-preżenza tal-vuċi narrattiva mir-rakkont minħabba natura li fl-aħħar mill-aħħar minħabba natura fl-aħħar mill-aħħar personali ta' kull diskors. In-narrazzjoni eterodieġetika f'Helsin tagħtina aċċess privileġġjat u għad-dinja u għall-kuxjenza ta' qatt ta' personaġġi biex naraw kif ħarsu lehom infushom u lejn dak li hemm madwarhom u nġarbu magħhom aħna l-esperjenzi importanti tagħhom. Fl-istess ħin waqt li tirrakkontalna realtajiet politiċi u soċjali ta' faqar, dbatija u naqqas ta' kapital kulturali u emarġinazzjoni, il-vuċi narrattiva tibqa' tiffoka fuq l-individwi u ma twaslenniex il-ġraja ta' personaġġi bħal Etienne Lantier ta' Zola, il-makkinist soċjalista Zola, li jirribellaw kontra strutturi soċjali u politiċi profondament inġusti. Fl-aħħar ta' din it-taħdita nixtieq nirringrazzja lil Giuseppe Bonnici tal-ħidma impressjonanti tiegħu fil-ħajja qasira ma mimli għaliex. U nixtieq nirringrazzja lilkom tal-attenzjoni tal-apprezzament tagħkom ta' dak kollu li jusa bih fil-letteratura. Grazzi wkoll lil Bernard Mikallef li miegħu iddiskutejt il-figura tal-narratur jew tan-narratriċi eterodieġetika u lil Jean-Paul Borch, lil Xana Spiteri, Marja Simjana u lil Rachel Sajdon li magħha ddiskutejt l-idea tad-diskorsi differenti li inevitabbilment kif jgħidilna Bakhtin hemm anki fil-vuċi waħdanija tal-narrazzjoni eterodieġetika.